Botta u risposta ser jiġi mwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Antonello Bene jagħtikom merħba l-55 episodju mis-sensiela Botta u Risposta fejn il-lejla ser nkunu qegħdin nagħtu ħarsa lejn ir-riformi l-aħħar riformi ġodda illi nħarġu għal fejn jidħol il-kampjonat jew il-premjera snin li ġejjin. Kif kulħadd jaf milux kellna il-Malta Premier League illi ħarġet sensiela ta' riformi illi ġew suġġeriti għal 5 snin li ġejjin u fil-programm tal-lejla aħna sejrin ukoll niddiskutu dawn ir-riformi. Imma qabel xejn ukoll illum bdejna ftit tard minħabba li ftit tal-minuti ilu inkixfet u ħanqilbu xi komplement differenti il-karozza Red Bull il-ġdida ta' il-Red Bull li rebħet il-kampjonat tal-Formula 1 għall-aħħar 3 snin. L-wkoll se nurunkom l-ewwel ritratti tagħha il-karozza illi Max Verstappen u Sergio Perez ser jkunu qed jiddefendu t-titli mirbuħa appuntu fl-istaġun li għadda. Dawn huma 3 ritratti tal-karozza ddiżnjata mill-genju tal-aerodinamika il-leġġendarju Adrian Newey. Naturalment fuq Formula 1 kif tistgħu wkoll il-kampjonat wasal biex jibda sejrin nitkellmu fil-ġranet li ġejjin diversi rubriki u programmi appuntu relatati ma' dan l-isport. Mela, nintroduċu ftit il-panel li għandna llejla qabel xejn il-mistieden residenti Roberto De Brincat. Roberto, nsellimlek. Roberto? Nsellimlek Antonello, nsellem il-mistiednin li għandna magħna llejla u l-dawk kollha qed isegwuna bħalta kull ġimgħa. Mela Roberto, tinsik forsi tniżżel naqra l-iskrin ukoll. Tajjeb ħafna. U naraw naqra wkoll min għandna llejla fuq il-panel. Utlu familjari ħafna so fuq il-medja kif ukoll fuq il-paġni tal-Kamra Sportiva. Qabel xejn għandna l-viċi editur Mark Kembri u għandna wkoll wieħed mill-YouTubers tagħna li jsegwi l-kampjonat Malti bħalma nsegwu ħsewjien Omar u naħseb Roberto tal-Parnis frisk mill-logħba Feyenoord Roma ma fuq ir-Roma ħanitkellmu għadha waqt il-programm Big-Zone Karl. Għal-benefiċċju ta' dawn kollha forsi ma rawiex Roma rnexxilhom jiksbu draw fis-67 minuta permezz ta' Romelu Lukaku Feyenoord 1 Roma 1. Għandna wkoll il-Konrad Sultana opinjonista ta' fuq it-televiżjoni fuq il-programm Net Replay illi nirringrazzjaw ukoll tal-lejla ingħaqad magħna. Matul il-programm tal-lejla wkoll Joseph Magri ser ikun qiegħed jaġġornana fuq il-logħba bejn il-Milan u ir-Ren, logħba oħra mill-UEFA Europa League, riżultati oħra li jkunu ta' interess mill-istess kompetizzjoni. Galatasaray rebħet 3-2 mal-Sparta Praga, Sporting Lisbona 3-1 Young Boys u Shakhtar Marsilja 2-2. Fil-Conference League tispikka rebħa ta' 3-2 ta' Norveġiżi Molde fuq il-Legia Varsavia, Stuttgart 4 Slovan Bratislava 1, St. Milwas 2, Frankfurt 2, Olympiakos 1 Ferencváros xejn dawk huma l-logħbiet li spiċċaw issa. Darz ukoll il-lejla il-Premier League ikompli ġewwa Glasgow l-ewwel kwart tal-finali Rob Cross 6 Michael Smith 4 u dawk huma l-aġġornamenti li għandna mill-futbol u mill-sports internazzjonali. Niġu issa biex nitkellmu naqra fuq is-suġġett tal-lum illi huwa il-riformi tal-Premier League. Biss qabel ma nibdew
Nixtieq ukoll illi nurikom permezz tal-grafika kif se jkonsisti dan il-famuż format illi qiegħed fuq fom kulħadd. Ippruvajna nagħmlu l-grafiċi nisperaw li huma ċari, imma jekk le tiddejqux nistaqsuna waqt il-programm dan qabel ma mmorru għall-introduzzjoni ta' Roberto. Mela, il-Premier League il-ġdid se jkollu 12 tim. U ser jintlabu żewġ kampjonati, wieħed fix-xitwa u ieħor fir-rebbija. Il-format ser jara 12 tim jilagħbu darba waħda kontra xulxin fl-ewwel fażi taż-żewġ kampjonati. U fiż-żewġ kampjonati kulħadd irid jibda minn zero. Fit-tmiem din l-ewwel fażi l-ewwel 6 timijiet jilagħbu championship pool u l-aħħar 6 relegation pool. Biex hekk b'kollox kull tim irid jilgħab minimu ta' 32 logħba fi staġun wieħed. Issa, ir-rebbieħ ta' kull kampjonat irid jilgħab decider biex jiġi determinat iċ-champion ta' Malta. Jekk l-istess tim jirbaħ il-kampjonat tax-xitwa kif ukoll dak tar-rebbija, dan jiġi awtomatikament iddikjarat bħala champion mingħajr ebda bżonn li jintlab decider. Biex niftehmu u hawn ħadna bħal eżempju il-klassifika attwali tal-kampjonat BOV Premier, jekk il-kampjonat tax-xitwa jintrebaħ minn Hamrun Spartans u dak tar-rebbija jintrebaħ minn Florjana, Hamrun Spartans u Florjana iridu jilagħbu d-decider għat-titlu. Jekk Hamrun Spartans jirbħu żewġ kampjonati, dawn jiġu awtomatikament iddikjarati bħala champions. Il-format il-kwalifikazzjoni tat-tazza UEFA jekk it-timijiet jispiċċaw it-tieni u t-tielet fil-kampjonat tax-xitwa jispiċċaw fl-istess pożizzjoni jew pożizzjoni inversa fil-kampjonat tar-rebbija, awtomatikament jidħlu fl-Europa Conference League tal-istaġun ta' wara. Nagħtu eżempju, jekk Florjana u Sliema Wanderers jispiċċaw it-tieni sew fil-kampjonat tax-xitwa u nagħmlu eżempju fil-kampjonat tar-rebbija, Sliema Wanderers jispiċċaw it-tieni, Florjana jispiċċaw it-tielet, il-Greens u l-Blues jikkwalifikaw awtomatikament għal UEFA Conference League tal-istaġun li wara. Biss, jekk ikun hemm xi tim differenti, trid tintlab il-playoff. Jiġifieri, jekk fil-kampjonat tax-xitwa Florjana u Sliema Wanderers jispiċċaw it-tieni u t-tielet u fil-kampjonat tar-rebbija Florjana u Marsa Xlok jispiċċaw it-tieni u t-tielet huma, il-playoff trid tintlab bejn Florjana, Sliema u Marsa Xlok biex jiġi determinat min ser jilgħab fl-Ewropa fl-istaġun li għadda. L-istess format imur għal-relegazzjoni. Jekk l-aħħar żewġ timijiet fiż-żewġ kampjonati ikunu l-istess, awtomatikament dawn jiġu relegati. Fi kliem ieħor, jekk fil-kampjonat tax-xitwa u f'dak tar-rebbija Sirens u Puntja United jispiċċaw fl-aħħar żewġ postijiet, dawn iż-żewġ timijiet jiġu relegati għal kampjonat BOV Challenge. Jekk min-naħa l-oħra ikun hemm xi timijiet differenti jintlabu l-playoffs. Jiġifieri, jekk Sirens u Gudja jispiċċaw fl-aħħar żewġ postijiet tal-kampjonat tax-xitwa, imma f'dak tar-rebbija ikunu Mosta u Santa Luċija li jispiċċaw fl-aħħar żewġ postijiet, Mosta, Santa Luċija, Sirens u Gudja irridu jilagħbu l-playouts biex jiġi determinat min se jiġi relegat għal kampjonat BOV Challenge li jmiss. Nisperaw li din l-ispjega kienet kara, imma u anke llum niftokru tal-programmu li flimkien nippruvaw nifhmu il-format, ir-raġunijiet tiegħu u x'vantaġġi u żvantaġġi kellna għandna fuqu. Roberto, forsi tina l-ewwel kumment inizjali biex tibda tintroduċina mas-suġġett jogħġbok.
Iva Antonello, kif tajt spjegazzjoni tajjeb inti, ovvjament il-format tal-kampjonat ħajinbidel. Bażikament ħajkun simili ħafna għal dak li għandna fl-Amerika t'isfel, fejn hemmhekk għandna l-apertura u l-klawżura jsejħulhom Championship Pool, Relegation Pool, ovvjament titli differenti ta' dik in-naħa tad-dinja. Il-mistoqsija kif qed tajjeb inti, dal-format l-ġdid x'ħajwassal fis-sens ħajjejn biex il-futbol Malti jolli l-livell tiegħu? Mistoqsija li ovvjament iż-żmien irid jurina. Jiena kemm ninsegwi l-futbol Malti u forsi Konrad li anke kien jilgħab ovvjament għandu aktar esperjenza minni. Il-format tal-Kampjonat Premier fl-aħħar snin inbidel spiss. Però ma rajtx xi qabża fil-kwalità minkejja dal-bdil fil-format. Ovvjament b'da l-format l-ġdid il-kampjonat ħajibqa' aktar interessanti u forsi t-timijiet fej forsi bil-kunċett tradizzjonali ta' kif huma kampjonati fl-Italja u fl-Ingilterra klabb li jkun f'nofs il-klassifika li m'għandux ċans jiġi relegat, però laqqas għandu ċans la jikkwalifika l-Ewropa u laqqas jirbaħ il-kampjonat, allura jitlef l-interess. Naħseb dal-format ħajkun hemm aktar ovvjament interess u t-timijiet kollha jdu jibqgħu on their toes kif jgħidu l-Ingliżi sal-aħħar tal-istaġun. Però ma nafx kemm onestament il-bdil fil-format tal-kampjonat ħajolli l-livell. Jiena dik l-opinjoni personali tiegħi. Ovvjament hemm fatturi oħra li jridu iseħħu biex il-livell tal-futbol Malti jogħla, speċjalment tal-Kampjonat Premier, u ma naħsibx li l-bdil fil-format huwa waħda mis-soluzzjonijiet. Grazzi Roberto ta' dina l-introduzzjoni u hawnhekk issa ħaddu għall-panel. U xtaqt nisma' ftit minn għandkom kienet l-ewwel reazzjoni mal-li smajtu dan il-format il-ġdid propost mill-Malta Premier League jekk jogħġobkom. Konrad, ħanibda bik minn li għandek iktar ħansejħu għal Roberto esperjenza. L-ewwel ħaġa x'għandhom xi jgħidu. l-ewwel ħaġa li ringrazzjak tal-istedina. U għandi pjaċir li fuq il-panel ma' daw il-ħbib tiegħi u nispera li nistiet isegwuna mid-dar isibu dan il-programm interessanti. L-ewwel ħaġa ħanibda mill-punt li jiena naħseb din l-ispjega ma kellikx tagħmilha int. Din l-ispjega kellha toħroġ b'mod uffiċjali, b'mod ċar, b'mod dettaljat minn dawk in-nies li votaw. Għax huma jafu eżatt għalfejn jażlu dal-format, x'ħan igwadanjaw b'dal-format bħala futbol, jekk il-vot kienx biex igwadanja l-klabb tiegħi jew biex igwadanja l-futbol Malti in ġenerali. U din l-ispjega qed tippretendiha u jmissa ġa ħarġet. Il-lig tal-futbol Malti huwa wirt kulturali sportiv li ġej minn iktar minn 100 sena. Ma għandu ħadd jaħseb li għandu xi dritt divin li x'ħin ifettillu jbiddel jew ma jbiddilx il-format, ma ninsewx li fis-snin li għaddew saru diversi tentattivi maġla bla ħsieb warajhom biex inbidlu l-format tal-kampjonat u kollha spiċċaw jekk mhux fi fjask kważi. Ma naqbilx ma' Roberto li qal li jaf ikun hemm timijiet ħajibqgħu on their toes sal-aħħar, għax issa jkollok timijiet li fl-ewwel fażi ġi f'nofs il-klassifika u jekk fit-tieni fażi tal-kampjonat da bil-Malti jiġi jitnejjek x'ħajiġri l-agħar sitwazzjoni li jiġi play-off għal relegation. Mhux li jaqa' direttament. Jiena nħoss li issakrifikajna ħafna logħob bl-interess biex fl-aħħar jaf ikollna play-offs 2-3 b'diversi postijiet ta' klassifika biex li jafu jkunu interessanti dawk, jekk naslu għal play-off minn ħarba l-kampjonat, minn ħajja minn fl-Ewropa dak jafu jkunu interessanti kif dejjem kienu. Però u naqafaħa li jitkellmu l-oħrajn jagħtu l-opinjoni tagħhom, jiena naħseb li tant kienet deċiżjoni kbira li number one
jiena nħoss li min ivvota u kif ivvota għandha tkun pubblika. Jekk daw għamlu xi ħaġa daqshekk tajba, mela jiena mbuċċi minn qudiem immur qudiem il-pubbliku sportiv ngħid jiena votajt favur, jiena votajt kontra, jiena stjenejt. M'għandux ikun hemm segretezzi kollha. It-tieni ħaġa nerġa' ngħid tant kienet deċiżjoni kbira li ħadd effettwa l-futbol Malti għal 4-5 snin li ġejjin li jiena nemmen li dawk kellhom fuq il-membri tagħhom u jitolbu mandat tal-membri. Mhux tas-supporters, ħan nagħmel li kwalifika tal-membri li jħallsu l-membership tal-klabb. Għax bejn supporter imur il-ground meta nirbħu jgħajjat u meta nitilfu jgħajjarni. U supporter jħallas il-membership u jsegwi l-klabb fit-tajb u l-ħażin, hemm differenza. Mela jiena naħseb li tant kienet deċiżjoni kbira, importanti li daw kellhom imorru għand il-klabb, għand il-membri u jgħidulhom kif tridu li l-klabb tagħna jivvota. Għandna da dil-proposta qudiemna. Tun il-mandat biex imur nivvota iva, le, jew nastjeni. Għandi iktar xi ngħid, però nħalli il-ħbib tiegħi biex ikompli jikkummentaw. Infatt, idea interessanti ħafna tiegħek tal-mandat, però ħanitkellmu fuqha iżjed il-qudiemna niġu biex tiddiskutu wkoll. Barra punt, ħansemmi l-aħħar punt. Jekk ikollok sitwazzjoni fej fil-kampjonat tax-xitwa ġejt l-ewwel, fil-kampjonat tar-rebbija ġejt l-aħħar. Ħanilab decider għal relegation u decider għal championship. Komanda interessanti li s-sissa għada ma ħarġitx waħda mill-misteri ta' Fatima tajb li wkoll nagħmel nota illi mill-ftit modi li kellna biex nikkomunikaw magħhom batna stedina lil Malta Premier League biex jibgħutulna rappreżentant biss bqajna bla tweġiba kienet ħasra li xtaqna kieku jkollna rappreżentant min-naħa tagħhom illi seta' kien il-lejla magħna ħalli jkun jista' jispjegalna wkoll fi żjed dettall. Mark, nisma' tiegħek. L-ewwel ħaġa nsellem lil-segwaċi kollha ta' dan il-programm u llum qed nilbes kappell differenti għax illum opinjonista. Ara ma li sirt naf b'din it-taqliba fil-kampjonat qed ħaneċċet li l-nifsi din bis-serjetà ħad tiġri hawn Malta u ngħid għalfejn. Għax kif jaf Antonello jien għandi ħabta insegwi mhux fid-dettall kif insegwi l-Juve, imma nagħti naqati twila x'jiġri fil-kampjonati Sudamerikani, speċjalment fl-Arġentina, għax nisqali għandi naqas soft spot lejn ir-River Plate, xi ftit jew wisq. Imma dik inebrekiet, meta jien nipprova nifhem kif jaħdem l-apertura u l-klawsura, qatt ma rnexxieli nifhem x'jiġri ma jiġix. Qed issa dejjem qosaw Malta, aħna diġà bil-Malti il-futbol tagħna ma nkunx negattiv. U li hu għax il-livell u li hu u aħna pajjiż xkejken biex ma nqogħdux niddramatizzaw l-affarijiet. Qed din possibbli l-uniku soluzzjoni. Issa jekk ikun hemm bniedem konservattiv fis-sens bħali li jkun dera oġġett u biex bidlu, il-bidla hija kwalunkwe persuna xi ħaġa challenging kif inhi l-bidla. Imma minn dak li tradizzjonalment nafu kellna bżonn immorru għal dej, mhux aħjar eżempju morna jekk nuża l-kliem li uża Roberto biex iżomm timijiet on the tiptoes u żgur toqros il xi timijiet. Mhux aħjar baqgħu 8 jew 10 kif niftakar il-Premier jiena way back in the 90s, flok ġiex rounds tagħmel 3 rounds. U għax hemm nemmen li forsi għax hekk hemm biża li xi tim kbir jista' jiġi relegat m'iniex ħanidħol fil-kwistjoni li jista' jkun hemm xi timijiet kbar dis-sena wkoll jistgħu sfortunatament għall-futbol Malti ikollhom dil-ġlieda. Mbagħad insaqsi mistoqsija oħra għax hawnhekk aħna Malta u ħaniġi għall-FA Trophy issa, aħna Malta poplu li fil-kultura tagħna poplu diviżiv. Jekk hix politika wieħed jew ieħor, jekk hix festa wieħed jew ieħor. Issa fil-futbol kif ġiet ukoll hemm din id-diviżjoni bejn l-istess kampjonat bejn diviżjoni fl-istess kampjonat, fl-istess kategorija, imma ħanqogħdu ngħidux ta' l-apertura u l-klawsura. Għax hawnhekk ħajkun ħafna playoffs, mhux ħanieħu ħafna kliem milli għal Konrad,
Għax kważi f'punti minnhom ħajġisu knockout. U knockout fi aħna tiġanna l-FA Trophy veru jafu jkunu aktar interessanti għax hemmhekk forsi tara 4 minn nies il-ground, mhux dejjem tara l-istess 4 u ġoħ logħba wara logħba. U jien kon ħanet kumment ħaduli Konrad għax jien kont ħanejt jiena bħala membru ta' tim favorit tiegħi. Kont nixtieq li xi ħadd mill-kumitat idur mhux fuqi għax ma jinħadd, imma fuq il-membri mhux fuq supporters, fuq il-membri jgħidhom isma' x'inhi l-opinjoni tagħkom? U aħna għandna l-opinjoni tagħna bħala kumitat u raġuni hija tali. Issa għall-balun u f'sajkom għax issa irridu ma jridux il-5 snin li ġejjin. Aħna ħammorru il-ground jekk ma jinqala xejn. Jalla, imma li dil-bidla tkun ta' beneficju għal-futbol Malti. Li ma naħsibx li ħatkun bizzejet. Trid tkun imżewġa ma' affarijiet oħra li naraw ħafna nuqqasijiet. Ħalli l-kelma fidejk għal. Mela, lejla tajba, illum l-ewwel darba li qed nitkellem fil-vesti fuq il-futbol Malti. U għata onuri kon qed niddiskuti f'dal-panel ma' bniedem illustri bħal huwa Konrad, bniedem sinonimu. Bniedem kien meta tgħid bniedem kien plejer tajjeb apparti li kien plejer ġentlom u meta jennat it-titlu ta' bniedem ġentlom fil-futbol fi ħafna implikazzjonijiet u ma nżerżaqx it-titli għal xejn. Huwa sabiħ li badna dan l-argument u to tell you the truth meta smajt di tal-jużura u klawżura u l-min jaf il-karattru tiegħi jien bniedem inħobb niċċajt qedtilhom mela issa l-Premier League Malti ħajkonna s-sorijiet. Mela, naddu għall-punt. Fid-dinja hemm dawk l-affarijiet li b'xi mezz jew ieħor inkunu isna drajnihom, kunu għexumana pereżempju jien ħaġa l-iktar ħansemmi xi ħaġa li ma mhux fil-kuntest ta' futbol ma f'kuntest ta' ħajja biex naqbad nkompli mal-punt li qal Mark. Inkunu drajna b'xi ħaġa. Pereżempju jien onestament ħadd bi kbira ħafna meta kien miet il-Papa Giovanni Paolo II. Tgħidli għalfejn minħabba l-fatt li jiena kont drajt għal 25 sena sħaħ kif issemmi l-kelma Papa kont taraħ il-dal il-persuna. Imma mela l-kampjonat Malti ġiri nbidel, vera, u għajja qed tiċċajtaw. Naħseb dal-aħħar kemm min insegwi jiena u jiftakarni Konrad tifel żgħir daqskemm għandu żmien tifel kbir. Immissieri kien membru tal-Kumitat tal-Hibernians, għamel 40 sena iservi fil-klabb, u jien tista' tgħid il-Konrad niftakru fl-aqwa tiegħu plejer tal-ħibs, x'taħseb Konrad? U njaf kemm Konrad kien rani tifel żgħir hemmhekk niġri ma' missier il-ground. U aħna niftakarni dak il-kampjonati isu l-ewwel round u t-tieni round u dal-aħħar ftit żmien. Il-kampjonat Malti nbidillu l-format iktar milli tinbidel it-temperatura fid-deżert. Issa ġejna fuq il-format tal-lum. Naqbel ħafna mal-punti li qal Konrad għamel analiżi li ma trid ebda introduzzjoni jew appoġġ jew ieħor għax huwa clear bħas-soltu għalfejn dal-misteri kollha. Għalfejn isaqsi dawn l-affarijiet. Ara jiena votajtek. Għalfejn din nuqqas ta' trasparenza. Jekk tiġi bdejna b'nuqqas ta' trasparenza kif ġie varat l-oġġett, kif ħajkun hemm fiduċja? X'inhi l-imma għalfejn in-nies ma jmorrux il-ground, speċjalment Malta? Biss, jien dak it-tip ta' bniedem nemmen ħafna li il-comfort zone hija l-ikbar għadu tal-bniedem. Billi qed nifhem jiena hawn min pereżempju il-fatt li ġejja dil-bidla oħra u li ħadkun bidla radikali forsi qed jibża minnha. Jiena il-bidla ma ndjaqnix, anzi pro-bidla minħabba l-fatt li il-bidla tkabbar il-bniedem u tkabbar l-esperjenzi. Biss il-fatt li hawn ħafna misteri u min ivvota u kif komex fatta.
ma tantx iddoqli. U jekk din kienet il-fatt li nagħtu każ jiġi biljonarju għaw Malta, mhux se nsemmi timijiet. U jifforma tim fil-Fly United għall-argument. U dan it-tim jibda rajnija dir-realtà, tiftakru Omar Saxlok kif dew tilejn, dawn ma kellhomx allura dritt tal-opinjoni. Jiġifieri naħseb il-modi kif saru setgħu kienu ħafna ħjar. Żball kbir li jsir f'kull qasam hawn Malta huwa l-fatt ta' kif nikkomunikaw. Jien nemmen ħafna li b'nuqqas ta' komunikazzjoni tajba inti kun ġiri anka tlift l-argument jew tnej jkun qed jgħidu l-istess ħaġa minn verżjoni u minn oħra, biss minħabba l-fatt li wieħed ma jistax jisma' jew jikkummenta mal-ieħor niġu status quo. Issa il-bidla edem, il-bidla we have to embrace it. Issa bħala bniedem li kemm Mark u kemm Antonello u naħseb Konrad ukoll kif jarawni jien għandi it-tifel tiegħi fil-futbol għadu żgħir, mista niddejaq minnkom it-tifel tiegħi ninvesti ħafna ħin u flus biex dan jikkulminaw, forsi. Għandna domanda fuq hekk iżda il-qudiem, Karl. All right. Jiġifieri fuq il-żgħażagħ u kif jistgħu jiġu implementati, biss ħalli mmorru tbadnija fuq il-mandat. Mela kemm nagħlaq il-punt mela fuq li kelli please, sorry. Issa il-bidla edem. Il-bidla tittaċċetta toġbok jew le din hi kaxxa magħluqa, nispera li din mhux se tkun il-bidla li ġib il-qerda totali għax dik li qed nibża hawn Malta, qed nibża li jien niftakarni missieri għextu l-futbol kien wieħed minn dawk li minn filgħodu sa flaxija l-każin jew jaħsel il-ħwejjeġ jew idur il-ground, imma kien u Konrad qed narah ġifieri jagħmel sinjal ta' approvazzjoni li kien qiegħed hemm xejn. Illum storja differenti. Għadek issibhom lil dan nies li għatu qalbhom ħinhom b'xejn. Dawn ir-riformi mela ħeżdiet iktar il-lob. Il-klabs ħajkunu jfilħu għalihom hemm ħafna domandi x'tista' tgħid. Biss għal-magħmul issa m'hemmx kunsill. Sfortunatament jew fortunatament ħalli ejja nkunu ċari fiha għalkemm l-implementazzjoni ta' kif ġraw l-affarijiet mhumiex li ma jdoqqulix għax imdidem li trasparenza u d-diskussjoni u dialogu nemmen ħafna bihom għall-avvanz ta' kulħadd, issa l-affarijiet saru. Issa rridu naraw minn hawn il-qudiem. Sarux b'mod ġust, b'mod żleali lejn parti minnhom, issa għal-magħmul m'hemmx kunsill u rridu naraw kif għall-inqas nibdew billi naraw mhux nofs tazza vojta imma nofs tazza mimlija. Grazzi Antonello. Mela, badnija fuq il-kustjoni mandati u mhux mandati li Konrad qajjem punt tajb ħafna li il-membri kellhom għall-inqas jiġu konsultati qabel ma marru għal-vot. Jiena ħammur pas-soltre minn hekk. Mela, it-timijiet eligibbli għal-vot tal-format il-ġdid kienu dawk li attwalment qegħdin jieħdu sem fil-kampjonat Europa Premier. Jiġifieri it-12 tim li għandna bħalissa. Jiena għandi domanda. Mela aħna qegħdin niddiskutu format għall-4-5 snin li ġejjin. Allura ma kienx tkun iktar ġusta kieku minn barra dawn it-12 setgħu almenu ġew involuti it-timijiet li hemm għad bħalissa fil-BOV Challenge li qed jiġġieldu għall promozzjoni għax is-sitwazzjoni wara kollox tista' tolqot lilhom. Konrad, titixel il-mikrofonu. Di ħanna l-għabara fuq dal-punt. Di mill-informazzjoni li ħarġet mhux uffiċjali, però konfermaw diversi nies. Mela mit-12 li votaw, hemm 4 jiġu relegati, mela dal-kampjonat mhux se jeffettwhom. Fil-pubbliku ntqal fuq diversi programmi televiżivi li hemm 4 presidenti ġa ddikjaraw li mhux se jkomplu fil-futbol.
mela għandek erboħra. Jista' jkunu l-istess, imma probabbli mhux kollha l-istess. Kien hemm imma marx, u għallhom il-voti jmur mal-maġġoranza. Kien hemm imma marx jivvota. Għallhom però tiegħi għaddu li jekk ikun hemm 8-4 mela jiena il-voti jkun id-9-1. Barra minn hekk ħalli nuża naqra żewġ ħankwota jew nikkopja l xi ħadd. Il-futbol Malti huwa tagħna l-koll. U fid-diskatot Benju Toni jgħidulna, il-futbol Malti huwa ta' kulħadd. Mhux ta' 12 ruħ ġo kamra magħluqa ma jafux x'inhu jiġri. F'deċiżjoni hekk hemm ħafna iktar stakeholders fil-futbol. Napprezza l-fatt li daw in-nies joħorġu ħafna flus minn ġewwa, ħafna sagrifiċċji finanzjarji mill-ġid tagħhom u mill-ġid tan-negozju li ġenew bin-negozju tagħhom. Ġifieri daw li ma jkunux huma daw in-nies probabbli il-futbol Malti ilu li waqqaf ġifieri mod inneħħi l-ebda mertu ta' min ivvota, però deċiżjoni daqshekk importanti u li ħatħalli effett fuq il-futbol Malti kellu jkun hemm involuti. Il-clubs kif kienu? Supporters, coaches, referees, players, l-MFA. Kull minnu involut, kull minnu stakeholder fil-futbol. Rrid ikollu sej. Għallas fil-diskussjoni jekk mhux fil-vot, forsi jista' influenza vot ta' persuni. Imma hekk ġiet isa di deċiżjoni imponuta fuq kull min ħobb il-futbol. Issa tkunx suċċess u tkunx falliment. Jew nibqgħu fejn aħna, mmorru ftit il-qudiem jew ftit lura, ħadd ma kellu sej fuq din id-deċiżjoni. Għalissa komplu għana minn ħaj kompli minn mbagħad għandi puntiet ta' nistgħu nitkellmu aktar qudiem. Mark. Fuq di l-biċċa xogħol li qed tgħid inti. Għax jien mbagħad nipprova nagħmel stampa paralleli. Issa veru aħna pajjiż żgħir ma' pajjiżi barranin. Issa aħna hawn Malta twaqfet il-Malta Premier League Committee ma nafx eżatt l-isem. MPL. Whatever. Eżempju li ħamma marrux bot. L-Italja għandek il-Lega tas-Serie A, il-Lega tas-Serie B. U mbagħad hemm il-Lega tas-Serie C, tal-Lega Pro ġifieri u terġgħu tgħid tad-dilettanti. Issa Malta, għax jiena din mistoqsija oħra, li qed insaqsi li nnifsi. Mela għandek il-Kampjonat Premier issa jkun qed jitmexxa minn din l-entità. U l-kampjonati l-oħra ħajkunu qed nimmaġina jiena jibqgħu jitmexxew mill-MFA. Jekk qed nifhem tajjeb. Ma nafx da mhix ċara. Dik oħra mhux ċara, issa tgħidli fejn irrid nasal jiena dal-punt. Jekk hemm ċertu regoli kif ħajapplikaw għal dal-kampjonat, jien għandi nifhem li jrid japplikaw fil-kampjonati minuri ukoll xiġifieri jien naf. Dal-aħħar smajna biex sfortunatament għal-futbol Malti ta' protesti. Issa daw ħajbdew jieħdu ħsiebhom dil-entità għal-Premier u għall-oħrajn. Ma nafx, ħadeqbad jieħsibhom l-MFA, ma nafx. Daw ma kollha mistoqsijiet. Jiena mill-informazzjoni li għandi hija daw it-tip ta' affarijiet se jibqgħu jieħdu ħsiebhom l-MFA. U l-MPL iktar se tkun involuta fl-aspett kummerċjali. Il-kelma l-organizzazzjoni u l-aspett kummerċjali. Eżatt, grazzi korra tal. Biex ikun hemm harmonization dik il-kelma jien qed ngħid għax dawn l-affarijiet ma kinux għajmin ċari ġo moħħi l-ewwel wieħed jiena. Għax dal-kunċett l-ewwel darba qed narawha Malta wkoll. Plus li hawn dil-problema li kif tiġa ngħid hawn 4 presidenti mhux ħajkomplu minn 14 se jinżlu. Ġifieri jiena nemmen li kellu jkun hemm iktar lok ta' klabs għad-diskussjoni. Prattikament kollha kemm huma kollha jaqgħu taħt il-kappa tal-MFA. Mela, Tanja u Roberto, nafx xaħat minnkom irċiżit xi ħaġa fuq dal-diskors. Għandina mela.
nara ħafna tal-uġieħ din il-ħaġa. L-inċertezza mi sabiħa għal ħadd. It-tranquillità ġiet isa challenged minn ħaqqu ma naħsibx li huwa ġust li 12 il-persuna iddeċidew għal kulħadd. Minix ngħid li kellu jsir referendum, imma at least naħseb aktar nies kien hemm bżonn li huma wkoll jagħtu l-opinjoni tagħhom. U bir-rispett kollu daw. Daw qishom jew qisu kulħadd. Naħseb jiena lija aktar milli l-kwistjoni per se kif ħajkun il-kampjonat, l-ikbar weġejja il-mod mhux ħanejt antidemokratiku għax inkun ibes ħafna. Imma l-mod kif il-ftit minn nies isna qegħdin fi żmien Gonsalvo Morroj meta kienu jiddeċidu n-nobli tal-imdina u l-oħrajn ma kinux ikollhom opinjoni. Naħseb huwa ftit mhux ġust dan il-fatt li ċerti nies orajt li iddeċidew għal ħafna. Karl, ħalli nagħmlu nikkwalifikaw dal-punt. Taqbel miegħek li kien hemm ftit nies iddeċidew deċiżjoni kbira, però dan apprezzaw il-fatt li daw huma nies li ħorġu l-flus minn butom. Ħalli ma nkunux qisna qed impoġġu li xi ħadd taħt il-lenti. So dik jantu ilhom. Ejja ħalli ma ismani. Kulħadd inti taf għax kont viċin il-klabb li tissapporti, inti taf meta kien hemm il-persuna li tmexxi l-klabb u bħal dak uniku. Imma issa nitkellmu dritt, imma inti qed xi ħaġa sabiħa. L-ewwel qed il-futbol tagħna l-koll. Fejn hu tagħna l-koll hawnhekk? Is it on these things? Le, jiddispjaċini, Konrad. Ma naqbilx li għamiltu dak il-komment ukoll. Ma jiddispjaċini, ma naqbilx le, x'jiġri ddeċidu dat 12 persuna. Għamiltu dak il-punt għamiltu jien u nkompli nsaħħa l-argument tiegħek li dan kienet deċiżjoni kbira li kellu jkun hemm iktar l-spektrum ta' nies li involuti fid-deċiżjoni u fil-konsultazzjoni kellu jkun ikbar. Jien almenu kont indaħħal għal-vot kifet imqarib timijiet ta' challenge league rati ġildu l-promozzjoni għax taffetwa lilhom ukoll. Imma jista' jkollok tim li llum qiegħed fl-Amiċel League u pers li ħadd weru 5 snin jista' jkun premjer. U xi ħadd li vvota jista' jkun f'dal 5 snin li ġej mhux se jerġa' jkun premjer. Bil-kontra. Jew forsi mhux president. Le presidenti ikun hemm, fl-MPL presidenti ikun hemm. Meta kien hemm nies li mhux presidenti ma bqgħux jattendu spiċċa attendi l-president. Dik Le, ma pereżempju, ġast kemm nagħmel punt ta' kjarifikazzjoni, forsi ma jibqax fil-kariga. Le, president jista' jaf li ħajħalli ħafna mill-flus li ħareġ warajh, imma jista' jitlaq daw daw il-każi jiġi president, one fine day jgħidlek isma' jiena sibbu l-ħadd ieħor għax jiena. U għandna każi oħrajn fejn min imur president biex jifranka ċerta taxxa. Ngħidu kollox. Ma dik anke barra tiġri ta' Karl, ngħidlek imma le jiena to tell you the truth, jien imweġġa li dak li ifimni ma ġietx iktar miftuħa li d-deċiżjoni ħaduha ċerti nies biss. Naqbel miegħek hemm li hemmhekk seta' kien hemm iktar konsultazzjoni u iktar nies involuti. Għax id-deċiżjoni hija kbira. Antonello, skurjaw il-Milan. Mela, grazzi hemmhekk il-Mark Kembri, Milan fil-vantaġġ kontra Wara nofsi għal-lob. Ruben Loftus-Cheek hawnhekk ukoll wara 32 minuta lob. Mela, l-aħħar domanda qabel ma mmorru għal l-ewwel bluħ ta' riklami. Prattikament se nkomplu fuq l-istess linja. Ħafna ma dawk il-partitari li laqgħu din il-proposta bi kritika qawwija. Kemm huma ġustifikati l-elementi ta' dawn in-nies, speċjalment Mark bħalek u bħal Karl li ta' spiss inkunu l-ground qed insegwu timijiet rispettivi tagħna
matul minn ġimgħa l-oħra. Markar, ħan nisma' dominantkom nżommu fil-qosor li xirdu morru reklamu fadlilna ħafna żjed temi nittakizzaw. Ifimni, jena fuq dan il-punt ġa spremejt, jena ma jenħat, jena ġast membru ta' klab favorit tiegħi. I mean, kieku xi ħadd saqsini l-opinjoni. Ġifier probably u jekk kien jgħid di l ħaġa kien ħajġri jaħsadni imma mbagħad kont naħseb ftit forsi mhux fil-mument u ntieħdan. Xi ftit jew ikun hemm diżillużjoni. Missa kif id-deċiżjoni meħuda nut li ħanoqgħod ngħid nirrabja u ma nirrabjax. Issa hemm dak u naraw x'se jissuċċiedi. Ħaġa u forsi hawn jista' jkorreġini Konrad jew inkella Roberto, ma nafx x'ħanejt is-sewwa. Hawn Malta u tendenza oħra. Ħanitkellem issa mhux kif ħajġi il-kampjonat, imma din ta' issa jista' jaffettwa il-kampjonat li ġej. Hawn Malta u tendenza li f'Jannar it-timijiet ibidlu nofs it-tim, jekk mhux iktar. Xi ħaġa għandna parti tal-programm, Mark, ukoll. Sorry? Dik se diskutwa fit-tieni parti tal-programm ukoll. Irrid nara dil-bidla għax imbagħad fil-każ niddiskutiha f'dak il-punt. Diskutwa żjed tard. Forsi x'tejn f'dan il-kampjonat qed nipprova nsib pożittiv. Nipprova. Niddiskutuha żjed tard mela. Ngħid kumment fuq minnaħa tiegħek fuq din id-domanda qabel ma mmorru għal nifhmu l-kumment konklusiv ta' Roberto u mmorru għal Klami. Ifimni, issa żmien ħatina parir, aħal magħmul m'hemmx kunsill, id-dispjaċut u mweġġa' ħafna bli ġara li il-futbol ħaj dispjaċina ħanejda ġi misruq minna wkoll. Perswas u ngħidha b'responsabilità li hemm min ivvota jew favur jew kontra minħabba li hemm ċerta persuna involuta. Jiġifieri għax l-amat u l-ignoranza politika li hawn Malta partiġjana sfortunatament taf tħalli dak l-impatt ukoll. Issa naraw m'hemmx ħafna xi tgħid. Sfortunatament dad-diskors nixtieq li kienu qegħdin qabel aħna mhux qegħdin issa qed nibku fuq il-mejjed, issa l-mejjed ħanibqgħu nibku fuqu. Issa naraw minn dak li ħireġ, naraw x'nistgħu nigwadanjaw. Roberto, kummenti konklusivi qabel ma mmorru għal riklami. Jekk jogħġbok? Ovvjament ħan nitkellem mill-aspett ta' osservatur tal-futbol, so l-ewwel ħaġa nistaqsi għalfejn bidla fil-format jiddeċiduha biss it-timijiet li fil-preżent qed jikkompetu fil-Kampjonat Premier. Ovvjament, alright, huma jikkompetu dal-istaġun, però għalfejn huma biss. Dik l-ewwel mistoqsija. It-tieni ħaġa, il-vot ma kienx wieħed unanimu, kważi ġew ras imbras. Jiġifieri jifdaw il-sitwazzjonijiet bidla ta' format li ovvjament taffettwa l-kull klabb, nistenna li tal-inqas biex insemmu aspett politiku l-vot ikun biż-żewġ terzi, mhux maġġoranza minima. U dawn huma affarijiet li. Erba' wieħed jidher li nispiċċaw. Disa? Erba'. Wieħed. Hekk jiġu 14, eżatt. Eżatt, proset. Però xorta kont nistenna li jkun hemm vot iktar qawwi biex ovvjament jinbidel il-format tal-kampjonat. Ġifieri dawn huma affarijiet li forsi huma politiċi fl-aħħar mill-aħħar u issa li ovvjament il-persuna li qed tmexxi dal-Kumitat tal-Premier għandu passat politiku u jaf jerġa' jidħol fil-politika kif qed jissemma dal-aħħar. Ħajkun hemm dat tip ta' affarijiet, però jien forsi dak l-iktar punt għalfejn jivvutaw biss il-klabs li fil-preżent qed jikkompetu fil-Kampjonat Premier. Meta l-istaġun li ġej ħajkun hemm klabs oħra. Tgħid li x'għandu jsir jivvutaw il-klabs kollha ta' Malta? Ngħidlek le. Qabel hekk kienet. Taqdem il-Kunsill fejn jkun hemm rappreżentanza mhux tal-klabs kollha u tal-Member Associations kollha. Eżatt. Jiġifieri il-deċiżjoni kienet tkun mifruxa. Però jiena ħanejdlek, jiena ngħid l-punt Konrad u naqafgħu issa. Aħna dejjem moħħna biex nikkupjaw il-barrani. Nikkupjaw il-barrani. Roberto, sorry, darba kkupjana ċ-Champions tad-dinja.
Alright. Kopjajna il-barrani Hemmhekk fil-format. aħna laqwa fid-dinja x'ti pretendi mhux li kopjaw iċ-Champions tad-dinja wara dejja. Apposta, dal-komment għaddejtu apposta biex inti tgħid dak il-komment, ħaltilha l-ixkal. Però, By the way, jiena l-kollha bibsew u niċċajta u bibta U fuq kollox, taġi ħanejt dal-punt, ġifieri nikkupjaw il-barrani fuq il-format tal-kampjonat, nikkupjaw il-barrani fuq l-istil ta' coaching courses li nagħmlu ġewwa technical center ġewwa ta' għali. Alright, dawn huma kollha affarijiet. Idu nikkupjaw il-ħaddieħor. Meta ħaddieħor ir-riżorsi tiegħu huma totalment differenti minn ta' Malta. Aħna rridu nsibu mezz, rridu nsibu the magic equation li forsi s'issadna qatt ma sibniha li hija adattata għal futbol Malti. Il-futbol Malti ma tistax titfgħu fuq l-istess livell ta' kampjonati oħra. Jien niftakar meta bdejt nagħmel l-ewwel liċenzja tal-coaching tiegħi kien hemm il-kunċett li da ġej mill-Belġium. U aħna ħafna minna, jekk mhux ħanejt ħafna kważi kollha kemm aħna, ma stajniex nifhmu min kien imexxi l-korsijiet ta' għali dak iż-żmien xiriet minna. U da bdew sejrin li jisma' dan huwa kunċett tajjeb ħajolli l-livell tal-futbol Malti biex imbagħad għadda ftit ta' żmien u daħħalna kunċett totalment differenti. Li kemm ħandumu m'hemmx konsistenza, anke dil ħaġa li kull 3-4 snin nibdlu l-format tal-kampjonat u mbagħad naraw li kif x'ħan nagħmlu biex nerġgħu nbidlu. Irid ikun hemm konsistenza fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri jiena dawn huma l-mistoqsijiet li forsi mhux ħansibu tweġiba għalihom, però naħseb li ta' min jixtar fuqhom u wieħed jara number one, x'utilità ħajkun hemm bidil-bidla. Alright? U ovvjament kemm ħaddum. Għax faċli tibdel, però kemm ħadd tkun suċċess u kemm ħadd trendi. Dawk huma l-mistoqsijiet li jridu jitwieġbu. Li iż-żmien ħanet jagħmlok daw. Ekku. Fil-fatt biżmien. Però fis-sens jien nimmaġina li min ħareġ bl-idea ta' dal-format. Nimmaġina li bbieħ l-idea tiegħu ovvjament tal-imod li jisma' għall-klabs huwa tajjeb, għall-futbol Malti huwa tajjeb, jiġri dan immaġina li jiena meta inti tmur tbieħ xi ħaġa, min ħajixtriha ħajgwadanja. Jiena forsi daw li l-komunikazzjoni tissir aħjar fis-sens. Isma' x'ħajgwadanja l-futbol Malti b'dil-bidla? X'ħajgwadanjaw il-klabs? U dawn huma tweġibiet li għandna bżonn biex forsi jkollna ftit aktar dawl li jisma' ħajkun pass pożittiv għall-futbol Malti. Roberto, waħda mir-risposti għad-domanda li għamiltin, il-problema hija li aħna dejjem naraw short term. Semmili president wieħed li lest jibni tim biex igawdih il-president ta' warajh. Wieħed. U f'kull sport saw Malta tiġrijek. U sport. Però jiena minix jien qatt ma laqta' qalbi milli nistgħu nagħmlu progress, għax jiena dejjem inħares. X'qed jagħmlu l-Malti mhux qed jagħmlu t-Taljani, l-Iżlandiżi. Fiżikament l-Iżlandiżi huma differenti minna. U meta għamlu programm bis-serjetà, għamluh bis-serjetà u għamlu dak kollu li kien hemm bżonn. Ma kienx hemm shortcuts biex leħqu fir-riżultati li kienu leħqu. Illum għax ma baqgħux b'dik għaddejjem l-istess ritmu ġabdew innaqsu. Però li dik li naraw rridu s-suċċess issa u mhux għadu l-ġimgħa d-dieħla dik hija ta' xkiel. Anke pereżempju tifel, jiena ma naf l-ebda tifel Promising Malti li ta' 17 rebħek lik. Ta' 17 jibda jidħol biċċiet, half time ġieli jibda logħba ġieli jidħol kwarta. Imma tista' portih ta' jiżbalja darba, 2, 3 kemm jitgħallem. Ħansemmu players. Mħamur reklami, mbagħad nibdew fuqha. Mbagħad inkomplu, ta' ma rridx intelfek mill-sekwenza. Mela, mmorru waqfa qasira ta' reklami, 3 minuti oħra, ibqgħu magħna għaliex għandna diversità interessanti, għandna wkoll xi messaġġi, insomma, għandna ħafna waqt nitkellmu lejla mill-lider tal-waqt magħkom.
wisdom tal-fkura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u ta' dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa players li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Mela, meħba lura t-tini parti tal-programm Botta u Risposta, programm mimli daqs bajda l-lum fejn qed niddiskutu riformi l-ġodda tal-Malta Premier League, bissa nifri messaġġi li wkoll nixtieq li naqraw. Klomar Brinkat, grazzi minn qalb tal-informazzjoni li qed tagħtina. Għandna wkoll xi kummenti minn Emanuel Cardona, proset tal-programm. Elton Karwana qed jgħidilna wkoll tibqgħux tikkumparaw għaliex nibqgħu nasbu aħna limitati, ukoll għajmu diversi argumenti fuq il-players li ħana nitkellmu fuqhom iżjed tard. Bert Zara, President ta' klab għandna ħajabdu dal-format biex jiżdiedu l-logħob. Allura ma sarx kampjonat normali b'12 il-tim b'3 rounds l-ewwel post champion u 2 relegati. Hekk xorta ħajkun hemm 33 logħba u jien naqbel perfettament mal-kumment ta' Kert. Hawnhekk. Melchior Mikallef qed jgħidilna inutli jsir tibdil jekk jibqa' jkun hemm president li jiflaħ iħallas, il-kompetizzjoni qatt ma tista' tkun kompetittiva. Il-klabs skjavi tal-plejers u hemm ħafna klabs illi mhumiex sostenibbli. Karwana qed jgħidilna wkoll proset tal-programm. Roberto, naf fuq il-kumment ta' Kert Zara fejn għalilna x'ma sarx kampjonat normali b'12 tim b'3 rounds. Kienet tkun naħseb li soluzzjoni sempliċi. Jiena personali ħanitkellem sewwa jiena favur il-kampjonat tradizzjonali. Forsi xi ftit konservattiv, imma jiena hekk trawwim fil-futbol, ġifieri mindu kont tifel kont insegwi l-kampjonat Taljan, kampjonat Ingliż, right? U jiena lija dak huwa il-kampjonat. Issa ovvjament kulħadd għandu dritt tal-opinjoni tiegħu. Muhammer il-ħadd ħanoħodha kontra ħadd li forsi jippreferi kampjonat bi stil aktar modern jew stil differenti minn dak tradizzjonali, però jien personali nippreferi il-kampjonat tradizzjonali fejn kulħadd jilgħab kontra kulħadd, 2 rounds jew 3 rounds, jiddependi kemm hemm timijiet jieħdu sehem fil-kampjonat u ovvjament min jiġi l-ewwel jirbaħ il-kampjonat.
Eżattament. Mela, diġà għajjimna dan il-punt fl-ewwel parti tal-programm u issa ħanidħlu għalih. Karl, ħanibda bik anke minħabba l-fatt li għandek ukoll it-tifel li għandek tifel illi jitħarreġ fil-futbol u forsi din id-domanda iktar tolqot lilek milli forsi tolqot lill-kumplament tal-panel. Taħseb li dan il-format jista' jgħin iżjed players żgħażagħ isibu opportunitajiet biex jilagħbu fl-ogħla diviżjoni Maltija. Karl, ħa tibda inti mbagħad ħalli nieħu round minn kulħadd. Nitlob biss li nżommu fil-qosor għaliex diġà l-ħin qiegħed jafasna. Naħseb il-fatt li iddeċidew il-presidenti u bekk ħassejtni urtat li ftit kienu l-stakeholders ikkonċernati f'din il-miżura huwa ċar. Qed naraw, all right, u jien kultant, onestament, taf kemm inkun committed u tgħid li fejn qiegħed nilek nara l-lob tat-tifel, qiegħed it-training bit-tifel. Ġifieri mhux l-ewwel darba u ngħidlek nistgħu nibdew iktar tard għax għaddi it-training bit-tifel. Onestament, weġġatni li jien nemmen meta trid issir riforma u tkun riforma ġusta, mhux ftit ikunu l-stakeholders. Naħseb intom ġieli smajtu li hawn clubs iġibu qegħdin il-barranin bir-rispett kollu barranin li il-Maltin tagħna ħafna qwa minnhom imma x'dan jiġi jiswa inqas iġib lilu jew smajtu hawn naħseb jien l-affarijiet fejn hawn erba' barranin jgħixu ġo l-istess appartament. Jien għalija l-isbaħ livell ta' futbol Malti u ħankun ftit nostalġiku imma qed nitkellem b'element ta' nostalġija minħabba l-fatt li hemmhekk konna naraw it-tim nazzjonali tagħna kien ikoll vena tajba. Jien kif jaf kulħadd supporter tal-Hibs, naħseb il-mumenti maġiċi tal-futbol Malti kien meta kien ikollna players barranin ta' kalibru bħal jien niftakar plejer kbir u naħseb anke Konrad kellu l-opportunità nilgħab miegħu kien George Lawrence. Kien center forward li jagħmel a game changer, illum biss qed naraw. Semilek il-Karl Zakkaw li kien jilgħab miegħu. Rosi. Laqas paragun fil-livell. Laf magħhom it-tnejn. Fimni jiena forsi ħankun biased, Karl Zakkaw tajjeb. Karl Zakkaw kien goal scorer. George Lawrence kien player kbir. Imma meta semmi l-George Lawrence jiena li qed issemmi krema. Player ieħor krema tal-Hibs naħseb anke jiftakar Konrad Doherty. Doherty, meta ġie Adelmo Paris. Kien hemm goaler ma' Rabat Filippo. Ejwa. U da qed insemmu ċerti players li daw l-istess players kien ikollok manager extra fil-ground. U dik tallem ħafna, anka biex jitalmu il-players, ġifiri imbagħad ċerkenna wkoll il-Hibs. Skużan qed nitkellem ħafna fuq il-Hibs minħabba l-fatt li għex dawn l-esperjenzi minn viċin. Ikollok coach rinomat bħal Talbot, mhux inġibu coaches bir-rispett kollu. By the way, jiena Malti u gburi li Malti u pereżempju nieħu ħadd pjaċir ħafna jien anka kif ir-reazzjoni ta' Pippo Bsajla li Pippo Bsajla kien one of the top coaches Maltin u Robert Gatt biex insemmi oħrajn. Jien li l-inkwita ħafna hija din. Pereżempju, ħaġa li tkiet lili ħafna u diħan semmi sitwazzjoni li qiegħda hekk. Kif ta' livell jien it-tifel tiegħi under 10 u di ġirat kemm il-darba il-Hibs mhux għax hemm it-tifel tiegħi u nżomm magħhom jiena, ta' 2014 kellek tara il-lob ta' dawn it-tfal, tgħid dawn tim tal-kbar kif jilagħbu, niġu spiċċajna f'sitwazzjoni li hemmhekk għandhom jiena nemmen ħafna biex inti tibni, inti ma tix tibni fuq it-tafal, imma tibni mill-pedamenti sodi, tibda mill-qiegħ. Spiċċajna llum aħna l-Hibs, ħadd ma jrid jilgħab magħna, ikonna friendlies, ikonna tournaments, nixtieq kieku qed jara dal-programm
Andrej u jikkonferma dan li qed ngħid ma jlabulx magħna. Tix jiġifieri tfal għax ngħidu m'hemmx element ta' kompetizzjoni. Mela ħajja mhux kollha kompetizzjoni anke biex inti tiġi format kien hemm tellieqa. Sabiħ il-futbol vera li inti huwa element ta' ferħ, imma aħna spiċċajna. Pereżempju, t-tim tal-Hibs tal-Born 2014 jew inkella l-Under-10 ħadd ma jrid jgħod magħna x'hemm tim tajjeb. Kien hemm okkażjonijiet fejn vera erbaħna lob 50-3, mhux se nsemmi t-tim oppost, imma dawn mhux sew. Dan l-UTFA flimkien mal-MFA iridu jibdew u jagħmlu jekk aħna ferħa morru għall-kompetizzjoni sewwa il-ħajja kollha kompetizzjoni in-natura stess. Minnu ljum u minnu ġiraffa. Jew minnu shark, jew minnu goldfish. Dawn mill-qiegħ irridu nibdew u jkun hemm element sewwa ta' kompetizzjoni. Diki għal hemm mixin, issa billi nibqgħu senna it-tfal imsieken kulħadd irid jieħu gost, kulħadd irid hekk. Imma bħal mill-edukazzjoni, bir-rispett kollu. Minn għalija nqata' l-eżami tal-Junior LICU, l-edukazzjoni marret lura. Ma rridx ninstem antipatku għax minix għax bniedem li tlajt it-taraġġ mhux għax tellaw li ma tlajtu bil-batija u ħdim talih. Hemm bżonn aħna mela il-formati ta' barra. Mela x'inhu tajjeb għalhem u tajjeb għalina. Qatt ma jista' jkun hekk. Biss daw għandhom ċert introjt il-klabs mill-grounds tagħhom. Aħna x'introjtu għandna jekk ma jiġix xi proċ mujħen għall-klabb. U min jagħmilha biex finalment jiggwadanja. U min jagħmilha verax mill-qalb. Għandi ħafna xi ngħid. Bħal fuq il-li. Imma nippreferi nieqaf. U forsi senna nxel il-mikrofon biex. Mixew. Fuq li qed fuq tal-kompetittività huwa punt validu, però din hija skont l-iskola tal-futbol. Forsi Roberto li kien involut fil-coaching iktar minna jista' jelabora ftit. Hemm skejjel tal-futbol li jemlu li għandek tkun kompetittiv mill-under 5. Hemm skejjel tal-futbol jemlu li under 14 laqas biss għandek iżżomm riżultat biex il-plejers ma tabbihomx bil-biża li ħajtilfu, ħallihom jippruvaw kull skill li għaddilhom minn moħħhom. L-Arġentina under 5 jilabu 11-a-side. Għamlu suċċess. Spanja jilabu ħafna small-sided games. Għamlu suċċess ukoll, ġifier m'hemmx the right way. Hemm diversi skejjel tal-futbol li jaħsbuha jew il-metodi differenti jaħdmu għalihom, però ma jaħdmux għal oħrajn u l-oħrajn jużaw affarijiet oħra. Għana nitkellmu fuq iż-żgħażagħ. Jiena dik waħda mill-iktar affarijiet li tweġġani il-format użal kemm jweġġaw dal-format, jien ma jweġġanix, jiena inkun kritiku b'mod oġġettiv. Kemm nista' nagħmel kjarifika please sorry. Mela. Jien iweġġani mhux il-format, il-mod kif ivvotaw. Kif ġi deċiż. All right, sorry, skużani. Però jiena dik qed inkun kritiku b'mod oġġettiv, waħda mill-affarijiet pożittivi li hemm li ħajżidu l-lob, allura l-plejers ħajkollhom iktar lob f'saqajhom. Però affarijiet ħaġa li tweġġani issa di li mhux qed nagħtu opportunità li t-talent Malti jiżviluppa. Jekk qed ngħidu li llum m'għandniex talent Malti mela aħna ilna bl-iskemi kollha li kellna, bin-nurseries mifruxin ma' Malta kollha, għandna nurseries iktar naħseb milli għandhom l-Italja minn fuq s'isfel, mela dal-aħħar 30 sena fallejna. Jekk illum m'għandniex plejers biex naqdu 11-20 għat-tim nazzjonali konna nġibu plejer li maqqas jaffejni Malta u ntuħ iċ-ċittadinanza Maltija biex jilab għal-pajjiż. Mela kull ma minna f'dal aħħar 30 sena kważi kollox fallejna. U m'hemmx mod ieħor kif tara. Jiena nara sports Malti ieħor il-water polo. Il-paragoni huma djużi. Però daw ma faqgħux il-lig bil-barranin, jagħtu opportunità l-Malti. L-aħħar European Championship, mhux il-Nations League qed nitkellmu, fejn il-krema tal-Ewropa. Daw telgħu, ma tellawx il-players stability, telgħu bit-tfal. U xorta nexxilhom jieħdu l-ewwel rebħa. Kitbu l-istorja. Imma daw qed ituhom l-opportunità. Aħna sfortunatament tant irridu riżultati short term. Issa jista' jkun mhux għada li nippreferu nissugraw
barrani li forsi mhux konvinti minnu milli nissugraw tifel Malti li jisbalja. Il-fatt li hawn min jgħidlek imma minnu tajjeb jasal. Qed jaslu wieħed ngħid li ta' 4. It-tim nazzjonali għandek bżonn 30, mhux 4 biex tilagħbu. Pippo Bsajla fi żmienu laqbel miegħek li kien tattiku intelligentissimu, jien kont miegħu bħala u kien il-coach tiegħi, dak iż-żmien kienu kollu barrani kien hemm 2 jew 3, min ikollu 9 jew 8 players minn kull tim minn fejn jażel. Jekk kellek kien baxra kellu 80 player. Il-coach nazzjonali tal-lum taf kemm għandu minn fejn jażel? Kemm għandu għamilu? 14 tim times 3. Hemm minnhom għadhom żgħar, hemm minnhom għadhom żgħar. Jekk hemm 50. Mela hemm minnhom għadhom żgħar tagħhom barra, hemm minnhom qabżu it-30 sewqa tagħhom barra wkoll x'ħajbqalu dan minn fejn jażel. Ħanati eżempju wieħed. Andrea Zammir li kienet jilgħab l-Italja sqallija ġie lura għax għandhom regola li fit-tim irid ikun hemm homegrown players. U ma sedgħux jagħtuh opportunità xu mhux kiber Malta. Mela aħna plejer Malti li mar jilgħab barra kellu jiġi lura x'hemm regola biex jipproteġu tfal Taljani. U mbagħad jiġu l-barranin Malta. Ħafna drabi nkunu rajnihom fuq YouTube, ma qasrajnihom fiżikament jilgħab. U nippruvaw lilu qabel nagħtu opportunità lil-tifel Malti. Dik tweġġani. Dan huwa l-kumment li fil-fatt saqal ukoll ċertu insistenza Joseph Mark, il-YouTuber tagħna, li bejn l-ewwel u t-tinħaf tal-Milan daħal ukoll jara x'aħna ngħidu llum u literalment saħħaħ dan il-diskors fejn qalilna ma nistax nifhem din meta tifel nersi ta' tim tal-Premier jasal biex jiddebutta mal-kbar u jitbagħt lhom ma' tim tal-first jew second. Dan huwa l-futbol, il-futur tal-futbol tagħna. Ma taħsbux li barrani qed intuħ iktar opportunitajiet mill-Malti, qed Carmona qed jaqbel miegħu, Konrad jaqbel miegħu. Insellem koll il-Joseph u nawgura l-komplement tal-logħba it-tajba. Mark, l-ewwel kont qed qajjem punt ieħor illi nixtieq tkompli telabora fuqu. F'jannar isibu ċertu timijiet illi jagħmlu diversi bidliet fl-organiku tagħhom. Issa, nisir jkun forma differenti. Kemm taħseb li se jkun iżid importanti li l-manuvri fis-suq ta' trasferimenti isiru tajbin u mill-ewwel. Speċjalment nkomplu wkoll mas-suġġett li bdejna fejn fil-plejers barranin. Ma ħanibdew biċċa. Issa, dajek Mr. Żball ħanibda nuża l-kliem l-apertura jispiċċa f'Diċembru u l-klawsura jiftaħ f'Jannar. Eżatt. Issa, mela il-homework irid isir prattikament naħseb li darbtej ħajkollu jsir. Għandek l-ewwel darba illi fis-sajf tagħmel pinpointing tal-players biex kemm jista' jkun għall-apertura tkun tiġajiet hemmhekk għax għandek ċans li tassekura true playoff jekk tiġi l-ewwel biex tiġiet meta għal-lig, it-tieni u t-tielet biex tiġiet għall-Conference League. Ġiet tiġi għandek l-ewwel waħda li tisir homework tajjeb hemm. Jekk imollek żmerġ hemm, aktar minn qatt qabel issa ħajġi obbligatorju Jannar. Issa mbagħad f'Jannar ħad tidħolok il-kwistjoni ta' x'sessib. Għax f'Jannar ġeneralment l-opportunitajiet fis-suq ta' transfers ikunu inqas. Issa rrilu li Malta, ifhimni, anka tennota minn players barranin li jġibu jew kunu bla club, jew kienu żmien twil imweġġejn. Ġifieri hemm ukoll time limit sa meta sta tirreġistrahom ukoll. Jekk Mr. Żball milux kont qed nitkellem miegħek u saqsejtiek qed li dik għandhom sa Marzu, jekk eżempju plejer ikun bla club. Ġifieri issa forsi fil-format tal-kampjonat il-ġdid li jkollok tim, u niftakar jekk Mr. Żball insemmi l-isla ftit ta' staġuni ilu kienu ankrati kulħadd qatagħhom li waqgħu. Bit-tibdil li għamlu mbagħad kellhom il-potenza għadu coach jekk Mr. Żball, bit-tibdil li għamlu. Ejja niftakar. Tal-bawdaw. Ġifieri mhux Darba għamlu għal-belt. Ġabu 4 barranin f'Jannar.
nsejt mill-ma pajjiż, kien hemm Gowler Mill-Ġorġja Rakashvili. u it-tim inbidel kompletament u rebħu l-kampjonat kienu. Appuntu, ġifieri, issa forsi għal kif ħajkun il-format il-ġdid, iktar forsi di se tiffittja. U intom semmejtu punt tajjeb l-ewwel. L-ewwel eżatt qabel saqsejtni f'dit-tieni parti. Inta bdejtu semmenu x-xita l-baranin. Jiena li baranin 3 fil-pitch massimu 1 reserve. Issa Malta u fenomenu ieħor. Il-kampjonat ta' Challenge ġifieri il-First Division l-Antika qed jilqa' lill-aqwa players Maltin li jgħidulek isma' jien nippreferi għal kontinwità u għadni eżempju żejn 22-23 mmur nilapem fil-Premier billi noqgħod reserve u nkun ma' tim ta' stoffax se nieħu. U diġà rajnija, ġifieri mat-tim nazzjonali Malti qed ikun hemm sa fejn għaffien players imsejħin mill-ewwel diviżjoni iċ-Challenge League. U nitkellem għat-tim tal-kbar ta' Malta, mhux Mark, il-ħsieb huwa tajjeb biex plejer ikun iktar jilab konsistenti. Eżatt. Il-problema ta' xi tkun jekk il-plejer jissetilja għal dak il-livell. U mbagħad mur wara Premier u ma tlaħħax. Dik il-problema tkun. Sekonda, għandna aġġornament minn Joseph Magri Milan jirdupjaw l-iskor kontra Ren u Benoftu Street għal 2-2. U kumment ieħor li xtaqt insemmi minn Elton Karwana fejn qed jgħidilna ħafna mill-barra li qed iġibu mhumiex ta' livell. Per eżempju nkella jiġi xi mikkoli faqrek u iktar nibdew nisimgħu li jagħmel barra l-ground milli fil-ground u tfalli wara staġun. Nistgħu nkomplu Mark. Di li qal Konrad tallaċċi ħafna ma dak li qal Karl fl-ewwel parti fl-istudju. Din hu minni jindem kelli ħafna interess fl-istudju imma naħseb l-streaming għax li kieku jiena qbajt ngħid ara ejwa jiena aqwa eżempju minn da ma l-livell huwa tali. Allura mbagħad jien meta mmur nagħmel il-qabża fuq ma nagħmilx u l-istess jgħod fil-futbol u f'kwalunkwe ħaġa oħra fil-ħajja, fil-karriera, whatever, issemmi x'issemmi. Inti dejjem tittimiera li tkun aħjar, mhux tissetilja għal comfort zone, għax imbagħad nibdew mis-punti biex ma għox naħu iktar ħin li tiġa tkellimna hu. Mbagħad għandek oħra Malta jgħidulek aħna Malta komdi għax aħna għandna l-familja ħafna minnhom kun għandhom żgħar għandhom it-tfajla u jekk imorru barra ara s-sagrifiċċji jridu nagħmlu. Ġieri kont qed nisma' l-podcast fejn kien hemm Andrex Kembri involut, għal ħafna mill-ħin, għal kont inqattu waħdi. I mean, kemm hawn nies, sfortunatament ħafna mill-ġenituri għal Malta ħafna żiżi, mira nies bħal Karl. Però il-kumment li qal Andre f'dik l-intervista li laqatni li hu kien preparat għat-training jibes għal competition, ma kienx preparat għal ħin li jkun waħdu. Dik ħadd ma prepara għaliha. Bej training sessions, wara training, dak l-iktar li bata. Però aħna ħafna li sejdu għax it-tfal tagħna huma nfiżdin. Allora aħna l-Maltin il-boys biss nfiżdu li l-girls ma nfiżduhomx. Għax il-girls. Mela dak l-argument waqa' fl-iskola it-tfal tagħna jaslu, daqs l-aqwa akademikament it-tfal tagħna jaslu, il-livelli li jaslu t-tfal kollha fid-dinja. Allora hemmhekk ma nfiżduhomx fil-futbol biss nfiżduhom. Jekk tara s-serjetà tal-kurrikulum Malti fl-akkademja u tal-kurrikulum fil-futbol, hemm paragun? M'hemmx paragun. M'hemmx. Ħafna minn nurseries u naqbel għax ħafna klabs igergru minna, in-nurseries saru literalment nursery. Il-ġenituri mallu tefgħu it-tfal hemm, satej mal-coach, jiena qatt mort nieħu l-kafe u l-palla, u mbagħad wara satej mortu ħadtu u la naf x'għamel u m'għamilx. Jiena naħseb li hemmhekk għandu jkun hemm l-streaming biex minnu għandu talent u min irid ikun ma tafu. Però jrid iżomm il-livell biex ikun hemm, għax jekk f'nofs is-staġun sarlu assessment jinżel mal-oħrajn u min qed jipprova mill-kategori B ħanejdulek jitlgħu. Dik hija importanti. Sorry, Konrad ħaltlek hekk, sorry. Spiċċajt jekk jogħġbok mill-argument. Mela, kompli. Mela, fuq nitkellem bħala ġenitur. Jien l-ewwel ħaġa li niltaqa'
u l-coaches ġifieri kellu diversi t-tifel tiegħi u t-tifel tiegħi qed involut l-ewwel hemm. L-ewwel ħaġa li ngħidlu coach hija di. U ħaniġi għal punt li rrid ngħid. Jiena minn għandek ma rridx Ronaldo jew Messi imma irrid raġel. U waħda mill-ikbar rovini, u għaw naħseb Roberto ħajaddi kumment fuq wkoll, waħda mill-ikbar rovini tal-futbol Malti huma ċerti ġenituri li tmur tara ċerti lob isek qed tara id-derbi ta' Ruma jew inkella ċerti ġenituri li daw jippruvaw jindaħlu fil-coaches tfessris dak huwa altru milli ħażin. Hemmhekk għandek il-coach li bħal meta t-tifel tiegħek qiegħed skola jiena li l-futbol nisħajlu skola oħra. Issa jekk tara li t-tifel tiegħek dik l-iskola ma tadattax għalih, nemmen hawn diversi clubs ħudu u dawru u tieħ diversi alternattivi. Biss waħda mill-ikbar rovini tagħna tal-ġenituri hija li kulħadd jippretendi għandu l-Messi, kulħadd jippretendi għandu Ronaldo, li t-tfal iġibulhom ras ta' kaldaru, it-tfal mbagħad jintefgħu f'dik il-comfort zone, jew għax jien kelli l-papa fil-kumitat, jew jien il-papa jagħti l-sponsor, u hemm aħna qed nibdew ninqerdu. Jiġifieri aħna bħala parents u perswas li hawn parents li qed isegwuna huma żewġ affarijiet fundamentali. One, kif l-iskola għandek l-għalliem, il-ground ta' futbol għandek il-coach. Two, tindaħal xaxin mhux il-professjonist. Jiena li t-tifel tiegħi xbajt ngħidlu mhux minn niesma, anke waqt ċerti lob tibda tara ċerti ġenituri tistħajjilhom lippi meta rebħu l-Italja fil-World Cup. Hemm il-coach ħallih. Issek inti taħseb li da servizz minn għandha l-klabb għalik mhux tajjeb, tibdel il-klabb. Sempliċi. Business fair issa li l-opportunità la ħajkun hawn diversi lob lil dawn it-tfal naraw x'namlu u nittutelawhom. Anki għax ikun it-tim nazzjonali Malti illi jmur minn fuq. Karl, it-tifel tiegħek għandu 10 9. Neħħija minn moħħok li sempliċi, s-sala jalaq 12 tkun taf. Kemm sempliċi. Ma nidħlu bdejk għax. F'liema sens fuq sempliċi. Għax illum għadna li tifel l-firma ta' 12 bil-kunsens tal-parent marbut mal-klabs kemm ikollu 15. Jilab u ma jilabx. Dik ma naqbilx magħha. Ma naf, imma dak ir-regu. Għalhekk qed lek tużax il-kelma sempliċi għax mhix sempliċi. Ħażi ta' tfal imdejqin għax mhux qed jilagħbu jew għal raġunijiet oħra u l-klabb jitlob ta' 13, 14 2000, 3, 4, 5 biex jiċċaqalqu qed jiżdiedu. Għalhekk jiena semmejt. Però ma nix tidħol fiha dik għax dik programma liha. Jiena għalhekk semmejt li jridu jsiru l-affarijiet aħjar u nibdew mill-qiegħ. Qed nibnu fuq ir-ramel u ħajkrolla kollox. Jekk inti għandek binja u fuq dawn l-affarijiet inti tallimni Konrad għax hija parti mill-professjoni tiegħek. Jekk inti ħad tibni fuq ir-ramel u fuq tafal ħajkrolla. Mela nibda fejn ma bdejniex mill-qiegħ. Meta nafuxaw fil-qiegħ. Jien it-tifel tiegħi għal 3 ġimgħat infila. All right, mhux b'kapriċċ tat-tim tagħna, b'kapriċċ ta' timijiet oħra. Filli kellu rasu mimlija ħajsir turnament. Daw it-turnament għataw album mit-tim tagħna x'għamlu? Ħassu t-turnament. U imnalla t-tifel tiegħi nieħdu diversi postijiet oħra fejn jitrenja, mhux tort tal-ħibs, għax il-ħibs impenjaw ruħhom ma tort tat-timijiet l-oħra li dawn il-lob ma sarx. Naħseb Roberto għaddejt minn xi esperjenza simili, inti skużani qed indaħlek imma bħalek coach. Anzi. Roberto, tista' tidħol twieġeb il-kard u tagħmel il-kummenti tiegħek biex nagħlqu t-tieni parti. Ħanipprova nwieġeb kollox li ntqal għax intqal ħafna punti interessanti. L-ewwel ħaġa kif qalu għandna ħafna u ħafna u ħafna nurseries. Kull kantuniera hemm nursery tal-futbol jekk mhix nursery ta' klabb
tal-MFA hija nursery ta' klabb li jilab fil-Mafa jew fil-Jask, għandna wisq. Issa, it-tieni punt. M'għandniex jew sa żmien ilu ma kenniex biżżejjed coaches biex ovvjament nilqgħu għad-demand, is-supply kienet baxxa ħafna. Mela ħafna minn nursery x'kienu jagħmlu? Hemm ġenitur jinteressa ruħu fit-tifel tiegħu, joħobb il-futbol, isma' trid tiġi tgħinna, trid intu cage group u tikkowċjaħħulna, laqgħu li laqgħu għandhom raġel adult qed jieħu ħsieb daw it-tfal. Irrispettivament jekk dal-bniedem m'għandux idea ta' coaching jew le. Jiena waħda mill-affarijiet li nnutajt mill-esperjenza tiegħi hija li aħna pereżempju moħħna bil-fors biex tifel ta' 5 snin inġibuh qisu Messi. Jekk jista' jkun dat-tifel kif imiss il-ballun irid jaqbad u jidribilja it-tim avversarju kollu u jibqa' sejjer bil-ballun fix-xibka. U dik hija idea totalment żbaljata. Jien dejjem mxejt bil-kunċett, anke meta kont head coach ta' nursery, li jisma' l-ewwel tifel ejja nagħmluh fuq bażi personali. Kif jiġri, għax aħna ħafna mit-tfal ma jafux jiġru pereżempju, li jkunu flexible biex nevitaw l-injuries l-qudiem. U mbagħad il-ball control, il-passing, il-dribbling, u mbagħad naqilbu għat-tieni fażi, indaħlu teammate biex dawn ovvjament jibdew jidraw jilagħbu flimkien. U mbagħad it-tielet fażi indaħlu opponent. Imma dawn l-affarijiet ma tarhomx. Mill-ewwel nibdew nilagħbu bħala tim, nilagħbu kontra l-avversarji, jekk jista' jkun idu nirbħu b'marġni kbira għax il-parents ovvjament ħajinċitaw it-tfal tagħhom u dawn huma affarijiet li ma jagħmlux ġid u mhux qed jgħinu fl-iżvilupp tat-tfal tagħna. Aħna pereżempju, u Konrad jista' jgħid aħjar minni għax kien jilgħab ovvjament fil-Kampjonat Premier, waħda mill-affarijiet li nbagħtu hija mill-fiżiċità. U l-tempo tal-logħba. Eżatt, għalfejn għax maħniex ippreparati minn età żgħira b'mod fiżiku, mill-ewwel mmorru bil-ballun bil-fors saqajna. Pereżempju oħra, kemm hawn coaches ta' nurseries li lil dawn it-tfal inti semmejna l-alliem fl-iskola u coach huwa għallim fil-futbol. Kemm hemm coaches jagħtu homework li tfal tagħhom għal meta jkunu d-dar? Ftit li xejn. Jiena ħobb insemmi sa minn għandu l-età tiegħi, naħseb kollha kemm intom tiftakruh, il-kartun ta' Ollie e Benji. Jiena tfal, ta' kont nikkowċja tfal, dejjem kont ngħidilhom, il-ballun isuh bħala l-ikbar ħabib tagħkom. Tmorru fejn tmorru fid-dar, ġorruh magħkom, però tmissux bidejkom. Rajt, daw l-affarijiet ma tantx issibhom sfortunatament. Jiena mhux biex nikkritika ta' ġifieri għandi rispett lejn kulħadd. Però hawn Malta mhux fil-futbol biss f'kollox. Għandna ħafna rrif, ħafna nies li jaħsbu li jifhmu, ħafna nies li jaħsbu li huma esperti. Però mbagħad fil-verità ma jafux laqqas jafu l-bażiku tas-suġġett li jaħsbu li huma esperti fih. U l-futbol huwa wieħed minnhom. U l-ikbar xjeni tal-inara, skużani, tara plera ħireġ minn session training, sewwa, job xi frixkun koka, job xi pakket krips, in-nutrition għalija hija sagra. Jien nieħu mit-tifel tiegħi. Qedlu x'tixtieq. U jsir futboli professjonali. Imma ma nix nurih il-dak jerbaħ it-tazza tad-dinja jew il-ieħor jieħu il-golden goal u l-ballun. Ma nurix dawk. Nurih dawk il-momenti ta' sagrifiċċju, ta' għażla, ta' impenn, ta' dedikazzjoni, il-qaw minn kmieni, dak titturjhom it-tfal. Jew anka tarhom ċerti l-aħħar darba ħansifru dan, kien hemm tifel qabdu ġuħ kiel barmil tiġiġ, mhux se nsemmi ta' xi xinu mill-airport. U minn dawk tal-panura ġifieri jekk mhux se jkun hemm xi ħaġa holistika kif qed inti jrid jitgħallem jiġri. Ikollu karattru, daw għal xejn daw mhux se jaslu u da ħajkun hemm ħafna aktar momenti ta' li ħadkun arbubtejk milli momenti fejn tkun ħal-glorja. U jiena nemmen filosofija fil-ħajja, mhux kemm il-darba jirnexxielek taqa', imma kemm il-darba jirnexxielek tqum.
U daw jekk aħna lill-atleti tagħna, speċjalment daw li qegħdin fil-futbol, mhux se nagħlmuhom dal-kunċetti, nistgħu mhux nagħlmu skills u dribbling u x'jiswa, ma rajniex players moħlija u għalhekk jien ninsisti ħafna mal-coaches tiegħu biex it-tifel ikollu karattru. Balotelli, Cassano, kulħadd jaf x'ġara minnu. Grazzi Kaj. Fuq di li kontu qegħdin tgħidu qabel Se jkollhom huwa riklami Mar. Nista' ngħidha wara mhux problema. Mela se jkollhom huwa riklami jibqgħu magħna għaliex għatfadlina ħafna x'niddiskutu, biss l-ewwel waqfa ta' 3 minuti kemm nieħdu bel ilma u ma tkun nistgħu l-parti konklusiva tal-programm ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u tad-dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' 185 euro. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa players li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. F'tielet parti tal-programm bottaw risposta għaf problemi tal-live dawn ukoll. L-għuna xat ringrazzjakom tal-qed seguna l-lejla. Grazzi ukoll minn bdilna l-attenzjoni fuq is-sound ukoll. Xiftit aġġornamenti ta' malajr, UEFA Europa League, Milan 3 red xej, Benfica 1 Toulouse xej, il-Karabakh tal-Azerbajġan qed jirbut 3-1 fil-Portugal kontra l-Braga. Conference League, Bodo Glimt 2-2 barra minn dar kontra Ajax, Maccabi Haifa 1 Gent xejn, Premier League Darts, Cross 6 Smith 4, Van Gerwen 6 Wright 2, Humphries 6 Aspinall 3, Price 6 Luke Littler 5. Tibda wkoll is-semifinali minn ftit ieħor bejn Rob Cross u Michael Van Gerwen u Luke Humphries kontra Gerwen Price. Mela, Roberto,
kont diskutu d-diskors tal-coaching u issa wasalt biex nitkellmu fuq il-parti tattika. Format bħal dan kif tista' jaffettwa il-pjanijiet tattiċi u l-preparazzjoni li l-coach ikollu bżonn jagħmel għal staġun twil bħal eventwalment se jkun dak tagħna l-istaġun li ġej l-qudiem. Jina, infimni, ma naħsibx li ħajkun hemm xi varjant kbir mill-aspett tattiku fis-sens bħalma dejjem ngħid coach idealment jipprepara t-tim tiegħu logħba b'logħba. Ovvjament irid iżomm f'moħħu x'logħbiet ħajkollu wara l-logħba li kienet jipprepara biex ovvjament anke jkun hemm karti software, bniedem player jiġi sospiż, eċetera. Dawn l-affarijiet iżommhom f'moħħu. Jiena naħseb aktar kif qed l-ewwel li ħafna mit-timijiet ħalli nbiddel ftit il-frażi għax forsi Konrad għandu raġun. Ħafna mit-timijiet ħajkunu aktar on the alert u ftit jistgħu jkunu dawk it-timijiet li jistgħu jirilassaw għax ikunu laħqu l-objettiv staġjonali tagħhom, jiġifieri naħseb li aktar dik ħatkun fattur li forsi ħataffettwa, però ma naħsibx li ħajkun hemm xi varjant partikolari mill-aspett tattiku. Tajjeb wis, mela, li ħajkun hemm importanti nsemmuha fl-aspett fiżiku għax inti għandek tippikja darbtejn fis-staġun biex tirbaħ l-apertura, break u tippikja biex tirbaħ il-klawsura. Meta aħna mdorrin kampjonat tippikja idealment Marzu April, il-darba tippikja lej Diċembru u terġa' tippikja lej Marzu April u dik il-preparazzjoni taf tkun totalment differenti milli mdorrin nagħmlu. Ħaġa oħra li xtaqt insemmi għax għamilt nota li kif din ħat effettwa l-tim nazzjonali, kif ħadd tikklexxa jew taqbel mal-international breaks. Jekk it-tim nazzjonali, jekk teħdiċ konsiderazzjoni fil-vot, jekk it-tim nazzjonali x'ħeġi effettwat b'mod pożittiv, b'mod negattiv, jew ma jiġix effettwat at all. Jien ma naħsibx. Jien ma naħsibx fil-fatt ukoll meta għamilt naqra ta' m'għandix grafiċi x'nurikom hawnhekk, imma meta għamilt naqra ħarsa ta' kif jista' jitqassam il-kalendarju, aħna prattikament ikollna f'xahar 3 programmi u ġimgħa minnhom jidħlu minħabba in-nazzjonal. Prattikament inti tista' tibda l-kampjonat f'Awwissu, tużaw ukoll il-kalendarju attwali wara Santa Marija biex rounds f'Awwissu, 3 rounds f'Settembru, 3 f'Ottubru li jiġu 8, 3 f'Novembru li jiġu 11, 3 f'Novembru li jiġu 14, l-aħħar 10 rounds ikunu f'Diċembru u hekk inti tkun għamilt 16 logħba illi ikollok bżonn biex ukoll tagħlaq il-kampjonat. Għandna aġġornament interessanti hawnhekk daħlilna mill-Youth Leagues mill-kampjonat taż-żgħażagħ Ħalkrid Coop jirbħu 2-1 kontra Birkirkara. Grazzi lil Ġej Kassar, ir-riżultati tal-Youths ukoll jitilgħu għada filgħodu fejn tidħol sezzjoni debis. Grazzi Ġejmi ta' dan l-aġġornament illi batna live ukoll. Jiġifieri Konrad, naħseb illi bħala format per se mhux se jiġi affettwat u meta nġu għall-klawsula. Ma jiena m'hemmx ħaġa affettwat, iridu naraw jekk meta ittieħed dal-vot kienx hemm konsiderazzjoni. Ħaġa oħra wkoll b'dal-format kif ġieli kellna fil-passat u ġrat li t-tim li jekk huma l-iktar punti fiż-żewġ kampjonati jista' jkun ma jirbaħ xejn. Darba kellna każ fejn Birkirkara jekk tottillob kollu meta kien jinqasam bir-relegation pool u championship pool jinqasmu l-punti, Birkirkara kienu ġabbu l-ikbar ammont ta' punti però ġew it-tieni fil-kampjonat. Li meta nitkellmu lik mhux sprint, lik hija maratona. Mill-iktar kapaċi jakkumula punti meta jelab kontra kulħadd bl-istess kundizzjonijiet, bl-istess pitch, bl-istess supporters, bl-istess atmosfera, min wasal l-aħħar bl-ikbar ammont ta' punti. Però b'dal kampjonat jista' jkollna sitwazzjoni fejn
dak it-tim li jirbaħ l-iktar lob, l-iktar jiġi drojiet u jakkuma l-iktar punti kampjonat tradizzjonali ma jkunx iċ-champion. Naħseb jiena forsi nistgħu nieħdu xejra pożittiva u xaqta dawl il-fatt li ħajkun hemm iktar lob mela. Dik hija pożittiva. Jiena naħseb li nara pożittiva. Fil-fatt kont kan nidħol fuq dan il-punt jiena, il-fatt mela ħajkollok iktar lob, iktar injuries, kollox ħajkollok iktar, nassum li ħajkollok bżonn skwadra ikbar. Mela forsi din ħatkun tieqa għal dawk it-tfal tagħna l-Maltin. Forsi. Naf li Karl, il-Manchester City għandhom squad list limit ta' 25 jilagħbu League, FA Cup, Carabao Cup, Champions League, Club World Cup. Hemm clubs Malta għandhom squad list itwal minn hekk. Mhux ħan nelabora iktar fuq għadi. U hemm raġunijiet għalfejn jagħmlu hekk. Ma mhux il-programm tal-lu. Eżattament. Mela, biex anki nagħlqu wkoll il-programm tal-lejla li kien mimli daqs bajda u da se nuħu round nista' ngħidlek mingħand il-panel kollha. Kellu bżonn din il-bidla fil-format il-futbol Malti jew taħsbu li hemm setturi oħra li fih kien hemm bżonn bidliet iżjed importanti. Karl, tibda inti, Mark, Konrad u Roberto. Il-kiek u il-kien għat Maltaqgħu flimkien. Issa dak hemm beda ftit fuq ħażina il-mod kif ġi isu format u saru ċerti għażliet. Issa unfortunately in this case we are the beggars cannot be choosers. U issa naraw u jalla era u nispera li jekk għandu jsir xi ħaġa, għalhekk bdejt nara fil-bidu, naraw in-nofs tazza mimlija, mhux in-nofs tazza fajta. Bħalissa hemm nofs tazza, narawha mimlija. Min jaf? Li ħadd dan huwa esperiment, hemm esperimenti irnexxew u mmiljoraw l-affarijiet, hemm esperimenti li sfortunatament ma rnexxewx u l-affarijiet ġew gravi. Issa nispera ġieli li f'din l-equation min qed jieħu dawn id-deċiżjonijiet jiftakar f'ħafna nies li qed jiddedikaw ħafna ħajjithom biex bħalma jien mill-ħin tagħhom u mill-flus tagħhom u r-riżorsi tagħhom u l-enerġija tagħhom, forsi naraw xaqta dawl għal dawn iż-żgħażagħ tagħna li tilqejn u jingħataw iktar opportunità. Dan l-awgurju tiegħi forsi qed inkun selfish, imma naħseb mhux hija x-xewqa tiegħi biss imma ta' ħafna wkoll apparti ġenituri ta' aktar Maltin u Għawċin li anka l-qalbhom għandhom it-tim Maltex. Kull rispett. It-tim Malti. U din imma nista' di ħaġa ma nistax. Nonfqu tant flus u għandna the best f'dawn l-affarijiet. U għalkemm Konrad semma l-punt tal-paragoni odjużi ma tistax ma tgħidx u semmi il-punt tal-water polo. U l-water polo biss ħansaqsu ħanejdu naraw il-biljards. Mhux ukoll għamilna ħalina dinja l-futbol bqajna qissu l-istess livell jew forsi morna. Appuntu, ġifieri hawn ħafna diversi elementi fejn kien hemm dak il-punt. Issa hopefully wkoll ħanaw skola ġdida tal-isports li din ħad iffoka ħadkun mill-lat tal-privat. Sfortunatament, ifhimni l-prezzijiet li ħajkollha mhumiex affordable għal kulħadd u mhux ġust, imma sfortunatament dik hija l-ħajja. Ejja minn fejn ħanimxu nitilqu. U jalla u nitloba li l-MFA u daw kollha involuti fihom jibdew jieħdu ħsieb biex jorganizzaw kompetizzjonijiet tal livell ta' tfal. Grazzi. Konrad? Jiena naqbel ma l-alka lissa id-deċiżjoni ttieħdet. U irridu nimxu l-qoddim dan il-format, irridu naraw jekk in-nies il-ground biex ħajżdiedu jew le, jekk l-introjtu tal-klab biex ħajżdied jew le,
jekk bil-format tal-kampjonatu x'ħajna taw iktar opportunitajiet il-żgħażagħ Maltin. Jew le, jew kux ħajkun hemm li presidenti li tant jagħmlu sagrifiċċju, però jkun hemm oħra li daħlu rashom fir-ramel u jibqgħu jonfqu mbagħad meta l-klabb jiġu daru mal-ħajt. Dabru rashom, daw affarijiet li kollha ġraw f'diversi okkażjonijiet. Jiena darba fuq il-programm għala argument li l-lig bit-3 rounds ma jagħmilx sens għax fl-ebda pajjiż fid-dinja ma jintlab it-tielet klassiku seħnilu. U r-risposta tiegħi kienet l-aħħar darba li l-ground ta' qali kien mimli ippakkjat li kellu jala u li d-dowti lejn mal-ħajt minn barra biex jaraw il-logħba kien meta ntlabat it-tielet klassiku bil-Kirkara Belt. Ma kienx decided, kienet l-aħħar logħba tal-lig tat-tielet round. Però dikinhar għalkemm forsi kien hemm min jaqbillu jgħid li t-tielet klassiku ma jaħdimx xi jrid jippuxxa format ieħor ta' championship u relegation pool. L-aħħar darba li l-ground intela ippakkjat li n-nies bdew tilhem mal-ħajt. Inkluż jien għax konna training dak iżbu konna ma' team, kif spiċċajna mit-training. Tlajna kollha flimkien ta' qali u sibna ground ippakkjat u bdew nitilhom mal-ħajt minn barra biex naraw. Dilhom biex Jara semmejtu wkoll bħala timijiet. Ma jekk titkellem mal-klabs illum jgħidulek illum aħjar minn dakinhar, ta'. Ġifieri ma nafx bli ma jnejt jaraw imma hekk jgħidulek. Dak iż-żmien konna ġibu 2 barranin jew 3 però jkunu ibidlulek it-tim. Illum ikollna 8 u kulħadd jaf. L-Skozja Rangers Celtic titlab 4 darbiet fis-sena. U qatt ma rajt il-Grand Prix wieħed vojt jien. Eżatt. Imma insomma. Jiena labtu wkoll f'kampjonat Premier bit-8 timijiet. 25% tat-timijiet jaqgħu 2. 25% tat-timijiet jidħlu fl-Ewropa, l-ewwel u t-tieni. Ma kienx ikollok fejn tilab, jew fejn ċedi, jew fejn toħodha easy. Għax qed tissogra jew li taqa' jew li ma tidħolx fl-Ewropa. Ġifri kien hemm diversi options, però min jikmanda jagħmel il-liġi u dik id-deċiżjoni ttieħdet. Konrad, ħallu spunt mill qed tgħid qabel ma ngħaddu għall-Mark. Ħafna dilettanti tal-futbol Malti ishom ix-xewqa tagħhom illi nerġgħu mmorru lura saħansitra dak il-format ta' 8 timijiet. Inkluż jien bdejt biha dik. Jiena naqbel għax ma naħsibx li għandna lok għal 52-53 clubs Malta. Ir-riżorsi Malta huma limitati, kemm finanzjarji, kemm taħjum ir-resources. Ftit m'għandniex daqshekk nies biex immexxu dak il-clubs kollha b'amministraturi professjonali u serji. Antik ftit eżempji, għax da dejjem insemmihom. Xi darba kien hemm f'dik iż-żona. Melita u Gżira kienu qishom satellite clubs ta' Sliema. Il-plejers tajbi li tellu jispiċċaw jilagħbu ma' Sliema. Illum dik l-area hemm Melita, Sliema, Pembroke, Swiq, Luxor, Gżira. Ir-riżorsi ta' sponsors, ta' amministraturi, ta' tfal qed jinqasmu bejn dak. Xi darba kien hemm ir-Rabat l-satellite clubs tagħhom kienu dingli, però llum f'dik l-area hemm Rabat dingli mtarfa mdina. Again, qed jerġgħu jinqasmu l-sponsors, l-amministraturi u nies li kapaċi jmexxu klabb bi professjonalità. Xi darba kien hemm Żabbar, Xajra Marsa Skala tfal li kienu hemm promise kienu jilagħbu ma' Żabbar. Illum hemm Żabbar, Xajra Marsa Skala. Fl-istess żona, again, l-amministraturi professjonali u serji qed jinqasmu bejn tlieta l-finanzi ta' sponsor qed jinqasmu bejn tlieta naffordjaw nitilfu dan kollu Malta biċċa gżira toqba fil-Mediterran. U għalhekk nemmen jiena flik ta' 8 jintlab fuq 4 rounds biex il-futbol tal-elit ikun veru tal-elit. Mhijiex skuża li kulħadd għandu dritt jilgħab il-futbol. Kulħadd għandu dritt jilgħab il-futbol, però mhux kulħadd għandu dritt jilgħab l-elit futbol. Biex l-università joħorġu iktar nies, ma wessawx il-bib tal-università. Jew l-eżamijiet nagħmluhom nofs kedda. Biex joħorġu iktar nies gradwati, irridu nsaħħu il-foundations ta' primarja, sekondarja u post-secondary education. U joħorġu iktar nies
fil-futbol jridu nibdew naħsbu bl-istess mentalità, imma maħniex nagħmlu hekk. Nistenna di komment. Mela, Xapo, Konrad, prosit. Għetlu xapo. Did a perfect analysis. Mela, Mark. Ara, x'prattikament kont osservatu l-aħħar kważi nofsija. Mela, fuq lettu l-ewwel aħna l-Maltin mhix xejn neħdu għalina. Konrad ħajftakar żgur għax fin-90s kont għadni kelli xi ten. Milorad Kozanovic il-coach Serb li kien ġab it-tim nazzjonali Malti. Għaw Malta għadna bi kbir għax qal aħna ma nafux nixru. Mbagħad bdew jgħidulu Mr. Six għax qala sitta. Aħna Malta inklusjien ta' ġifieri il qabel kont nagħmel l-isports ta' atletika mhux b'mod professjonali imma biktar serjetà. Ukoll bdejt nintebaħ u bdejtu ta' kbira, laqqas kont kapaċi niġri, ġifieri u l-problema tmur fil-fundament, ġifieri di titgħamel instill minn ta' it-tfal ikunu għadhom żgħar. Dik li kont ħanejt fit-tmiem l-ewwel it-tieni parti tal-programm. Semmew punt tajjeb ħafna tan-nutrition, għaw Malta sfortunatament naraw il-programmi, naraw il-training sessions, imma mbagħad ma narawx il-nutrition, meta n-nutrition hija parti essenzjali ta' kuljum kif bniedem iżhom healthy. U għadik jisa mhix magħna Malta. U x'inhu l-isport? Qed nitkellem in ġenerali. It-tielet ħaġa li qal Konrad naqbel 100% miegħu, argument simili ħafna, mhux ħaniddejjaq ngħid, smajtu nhar is-filgħodu fuq ir-radju sportiva tgħidu li biex ġej. L-Italja kif tafu kien hemm il-proposta li minn 20 tim jitnaqqas għal 18 tim u kieku taf id-dibattitu li nqala kien kaotiku għas sempliċi raġuni li huma bdew jgħidu kulħadd għandu dritt jilgħab fis-Serje A, imma fil-verità jekk inti kapaċi tilgħab fis-Serje A, anke jekk ikunu bi 18 u 16 kapaċi tilgħabhom. L-istess għal Malta. Jekk inti għandek tim tajjeb, kapaċi tilgħab Premier. Ġifieri ma narax għalfejn dan la, u ntemm kollox għax il-mistoqsija tiegħek kienet jekk kienx il-format biżżejjed għal ġid tal-futbol Malti, jekk innutajt użajt kelma meta bdejt l-ewwel interventi qed jista' jkun il-deċiżjoni maħuda sa għal-magħmul m'hemmx konsens biex inbidluha. Trid iżżewġu użajt il-kelma ma' affarijiet oħra. X'jiġifieri x'inhuma dawn l-affarijiet oħra? Eżempju jekk inti tmur il-ground għaw Malta illum il-ġurnata għandek it-televiżjoni tista' tara kull logħba minn kwalunkwe kampjonat fid-dinja. Issa jien nippreferi mmur ta' qali u nara l-tim favorit tiegħi. Imma kemm hemm nies raġunaw hekk, mela x'irid isir? Il-kummerċjalizzazzjoni, ġifieri jekk jiena mort sekumbazzjoni l-ġimgħa dieħla sejr il-Juventus Stadium. Mela hemmhekk naf li ħassib fejn tixtri tista' tqatta' fiha divertiment, wara l-logħba mhux spiċċat il-logħba iġri l-barra tista' jien naf tmur ġo games room, hemm dawn l-affarijiet kollha jew qabel il-logħba. Għaw Malta ħanaslu għalihom biex verament nattiraw in-nies. Għax dik xi ħaġa oħra, il-futbol jisa qed tilagħbu ġo ċimiterju, jekk nitkellmu jiena u inti ġieli ngħidlek attent kemm tajjat għax qed jismgħuna minn hemm isfel bil-ħemda li ġieli jkun hemm. Però Mark, naqbel miegħek il-ground huwa tal-biki, però nies jikkommentaw fuq Facebook fuq dik il-logħba kieku kollha jmorru l-ground ikun hemm xi parti minnhom imli. Ħadd irid jikkommenta minn fuq is-siġġu, però ħadd ma jrid jagħmel dak il-pass. Eżatt, u Malta l-isport li jmur jara lit-tim favorit tiegħu. Eżatt. Għaw Malta għandna ħafna keyboard warriors, so wara l-keyboard kulħadd huwa raġel, kulħadd huwa bully, meta mbagħad tiffaċċjah fir-realtà. Qegħdin mhux bħal meta jirpu t-timijiet hemmhekk kulħadd supporter, birra u kemm inħobbu u bows u dak il-lejl taqlik. Fejn ikunu meta dawn in-nies it-tim ma jkun sejr daqshekk tajjeb. Fil-ħajja iktar ħadd tkun tbati milli fil-quċċata, jiena dejjem kalmuni titbati biex titla' fil-quċċata. Ġifieri meta titla' fil-quċċata ma terġa' tinżel terġa' titla' dawn huma ċikli. U Malta hemm posti oħra interessanti qed naqra llum
li ġie għamil kampjonat awċi li taf taffettwa l-futbol Malti l-Victoria Hotspurs li jekk minn is-sejers jilabu fis-second division, sfortunatament għal-futbol awċi, l-iktar tim glorious li hemm ġo Għawdex mill-att ta' history ta' onuri, hemm il-kwestjoni jekk hux ħeġu rilaxxati mill-GFA biex jitlu fl-MFA. Hawnhekk qed tiftaħ mhux l-iskop tal-programm tal-lum, imma ħassejt li għandi ngħidha għax kif tħajru. Għandhom kull dritt għax dawed aħna finalment arċipelago ġifieri pajjiż wieħed. Irridu naraw l-eżitu ta' x'ħajġri minn dal-każ. Għax issa Malta ħaniffurmaw l-amiċelli kwan u tu xi oħra li naqbel magħha xina ma narix tagħmel sens il-second u t-third veru livell mhux xi granke differenza, imma dik ukoll irridu naraw kif taffettwaw. Qed ngħid dan fil-kunċett holistiku li tkellimna llum li kemm jista' jkun hemm clubs inclusive, però ma jistax ikun kull kantun jara jkun hawn club. Dak li kelli ngħid. Roberto, biex nagħlqu. Jiena naqbel ħafna ma dak li qalu sħabi, ġifieri hemm ħafna xi wieħed jiddiskuti. Hemm ħafna xwieħed ovvjament jevalwa. Naħseb li jekk xi darba rridu li l-futbol Malti verament jagħmel pass il quddiem bħal m'għamlu pajjiżi żgħar oħra, irridu nibdew verament mill-eruq. Nisimgħu ħafna għajjat, ħafna storbju, grassroots u mhux grassroots, però jien fl-opinjoni tiegħi għadna ħafna lura, għad m'għandniex il-bażi soda biex ovvjament nkunu nistgħu nipproduċu players ta' kwalità u kif semmew sħabi wkoll mhijiex biss it-talent li jgħod, huwa wkoll il-mentalità. Jekk mhux ħanramu fit-tfal mentalità professjonali sa minn xkunithom, jekk mhux il-ġenituri ħajibdew jirrealizzaw li l-futbol huwa importanti daqs l-istudju, mhu ħanagħmlu xejn. Alright? U l-clubs iridu wkoll jipproduċu sistema professjonali. Inutli jonfqu l-belli liri u ma jkollhomx sistema professjonali li tista' trendi. Sfortunatament hawn Malta l-futbol mhuwiex sostenibbli finanzjarjament. Jekk klabb ma jkollux dak li jiena nsejjaħlu x-sugar daddy, mhux ħajkampa. Każ tipiku biex ma nsemmi ma jħadd għalih imma il-Belt pereżempju. Alright? Illum il-ġurnata li m'għandhomx dak l-isem bħalma kellhom ftit ta' snin ilu, m'għadhomx tim kompetittiv bħalma kienu qabel. U dan wieħed irid jindirizzaw ukoll għax ma jistax ikun li aħna noqogħdu niddependu fuq nies li għandhom il-flus biex jinvestu fi klabb biex imbagħad xin jiddeċidu li jifqu ifittxu lill-istess klabb il-qorti għal flus li jkunu ħarġu u jitfgħu l-klabb f'balla dejn. Hemm ħafna xwieħed jiddiskuti fuq il-futbol Malti. Naħseb jekk nagħmlu ġimgħa ma jkunx biżżejjed għas kemm hemm xi tiddiskuti. Is-sabiħa hija din. Inna snin niddiskutu, inna snin nisimgħu il-kliem tal-esperti u sfortunatament fejn konna bqajna għax l-avvanz ma der imkien. Forsi der ftit biex inkun onest fit-tim nazzjonali taħt it-tmexxija ta' Manġa u jien hemmhekk kont wieħed milli faħħart pubblikament il-coach Taljan għax naħseb għamel bravura kbira. Sar avvanz seħe forsi it-timiet Maltin fil-kompetizzjoni Ewropej qed javvanzaw minn round għal ieħor, però xorta mhux qed nagħmlu l-qabża fil-kwalità li jiena nimmiraw għaliha snin. U dik hija mistoqsija li tiġi mwieġba. Għalfejn mhux qed jirnexxielna nagħmlu l-qabża. Jien naħseb li għad fadal ħafna xi ndiskutu u għad fadal ħafna xi jsir biex xi darba naslu. Kemm inżid kumment ma li qal il-ħabib tagħna. Bil-ġimgħa nżid nad missieri u kien hemm il-banners tar-Red Star u timijiet oħra hekk rinomati u ġbarthom. Imbagħad hekk. Ufakkarni fih issa Roberto. Illum vera qed navvanzaw it-timiet Maltin fl-Ewropa ma min qed nilagħbu. M'għadux biżżejjed ċerta x'maħniex qed naslu fil-gruppi. Le, imma ma min qed nilagħbu. Ma min qed nilagħbu. Ma konniex qabel il-pajjiżi llum le dak il-pajjiżi ġew inqasmu. Jugoslavja b'seb'a pajjiżi, Russja ma nafx kemm il-pajjiż. Qabel kollha niġu mad-Dynamo Moskow tal-USSR. Illum qed niġu ma' tim minn tal-Latvja.
Qabel konna niġu ma' Red Star Belgrade meta kienet Jugoslavja. Imma bħala livell Konradin fuq il-punta Malta ġew Juventus, Inter, Borussia Dortmund, United, Porto, Real Benfica, Madrid. United, differenti. Ġifieri qed navvanzaw, mhux qed navvanzaw daqshekk imma Però dik tara ma' min qegħdin. mhux il-Maltin biss, anke timijiet oħra li ngħidulhom żgħar, dik approfittaw ruħhom minna u bdew jaslu anke fil-group stages. Aħna s'issa għandna ma minniex. Mela, grazzi l-panel tal-lejla, grazzi Mark, grazzi Roberto, grazzi Konrad u grazzi Karl tal-program tal-lejla. Grazzi lilek tal-istedina. Mela, ringrazzaw ukoll l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, El-Catalan Game Breaker u Your Beauty Essence. Nfakkarkom ukoll illi dan il-programm sa għada fil-ħodu, massimu għada fil-ħaxija ikun disponibbli wkoll fuq il-YouTube channel tagħna, da sa tinsewx taqsu l-subscribe ħalli ma titilfu xejn u l-kontenut kollu illi ser ikollna qed noħorġu nistatej ta' kuljum. Il-programm li jmiss ser ikun għada fis-6 ma' Lorjana Brikkat fejn ser tgħidilna bħas-soltu l-iskeda tal-ġimgħa d-dieħla, skeda mimlija fejn ukoll ser ikollna diversi programmi fosthom tkunu tafu ukoll meta ħanidru jiena Karl u Mark fil-weekend. Bota u risposta ikompli l-ġimgħa d-dieħla biss se nkun nitkellmu fuq tema kompletament differenti jekk kif issa nibdew bil-mod nersqu lejn il-kampjonat dinji tal-Formula 1. Il-ġimgħa d-dieħla għandna intervista ma issa ma ħnissejdu minni. Ħalli naraw li kollox jiżraw l-intervista ssir biss nista' niggarantilkom jien minn issa illi jekk kollox imur sew intom se teħdu pjaċir tarawha u aħna se jien u Andrew Zarb se nkunu qed neħdu pjaċir nagħmluha. U jien ukoll se nkun qed neħdu pjaċir ukoll inwasslulkom din l-intervista esklusiva għal Malta u għal Kamra Sportiva. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla jien Antonello Bello mal-Fadali xejn nżid nifnilkom grazzi tal-li kontu magħna llejla insellmilkom u ħudu ħsieb. Good night. Risposta ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, El-Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.